Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi Rick għal darbohra. Grazzi inti Sajan u grazzi Mirko u il-viewers ta'kom li jaraw dan il-podcast. Ma nofs miljon views. Telaw. Ma konċ naf li joħloq daqsek interess. Kontroversjali ġesu. Naħseb iktar għamluħ kontroversjali, li għedna ma kien xej li bnidem ma jistax ifittex, isib, whatever. So, kelli ħafna messaġġi u kien ħafna apprezza tar-riċerka li ssiru hekk u tal-produzzjoni din it-tellaw. Mbagħad ovvjament ikun hemm ukoll min ma jaqbilx miegħu. Grazzi tal-event ukoll. Saħħa tiegħek organizzajni. Kenna dak l-event ukoll. Jien ma stajx nibqa' bil-qiegħda x'kelli dari fi li nerf kien ġurnata qabel u ġejt imkebbeb kol nifaxex u minn ma xorta ma stajx noqgħod bil-qiegħda. U kelli nitlaq ma dowwar issa jkun hemm events oħrajn. Anzi morna mhux ħażin. Il-post kien sabiħ kien mimli n-nies ingeġjaw ħafna fl-argumenti, fid-domandi, so għall-ewwel darba u kollox trial and error. So it was good. Interessanti kienet ħafna. Illum is-suġġett tal-Matrix. Illum ħanitkellmu fuq The Matrix. Ġifieri min vera jikkontrolla kollox fil-pjaneta. Sewa. Issa meta bdem isemmi The Matrix, ġerment imur fil-film ta' The Matrix ta' Keanu Reeves li kien ħareġ fi-2000 biex niftiehmu. Jiena ħaniprofa nitkellem fuq żewġ tipi ta' Matrix. Il-Matrix dik li naraw ħafna fuq social media. Ġifieri ħafna jagħtu l-kolpa, il-ħtija. Illi d-dinja hija mmexxija minn Illuminati, mill-Freemasons, mill-Zionisti, mill-Lut, mill-Royal Families, mill-Hollywood Stars, mill-bankiera, mill-politikanti, mill-gvernijiet, mill-big pharmacies, tal-big businesses, il-corporates biex niftehmu industrijali, reliġjon. So, dik hija Matrix għalija. Però mbagħad hemm Matrix li daw kollha edding kollha flimkien jaqgħu ġol imbut wieħed. Sewa, illi mbagħad dik ħadd tkun qisu t-tieni biċċa ta' The Matrix illi tikkontrolla vera dil-pjaneta. Vodri parti minna hija Money Drive. Mela, ħanibdew hekk kara. Minn meta ħalaq il-bniedem, sewa inti dejjem kellek il-leader u l-oħrajn jiffollowjaw. Sewa. Issa, meta kien hemm it-tribes fl-antik, kienu jaħdmu hekk. Dejjem ikollok bniedem li jkollu moħħu jtieħ iktar minn tal-oħrajn, u meta jkollok bniedem ikun intelligenti iktar minn l-oħrajn, ikollu ġiex options. Jew l-intelligenza tiegħu jużaħħa biex jgħin lill-komunità, jew inkella bil-kontra biex jistana minn fuq l-injoranza tagħhom imbagħad. Issa, in a nutshell, dawn il-kollha l-conspiracy theories li naraw u blaming each other meta jikkontrolla l-Matrix, in a nutshell taħdem hekk. Ġifieri, jekk ħadd tmur inti fuq il-bankiera, sewa. Issa meta bdem isemmi l-bankiera ġeneralment ikopja assoċja dawn l-affarijiet ma' Rothschild family biex niftiehmu. Issa da tifhem di illi jekk inti Alla tak moħħ jew in-natura tatek moħħ illi qed taraf bil-qudiem inti kif tista' issir sinjur tajjeb jew tistana fil-poter tiegħek. Jgħid kulħadd ma tantxaw minn ħajoqgħod lura jgħid le ta' jgħid jien nara ġenju f'dawn l-affarijiet kif niffabrika l-affarijiet. Ħajli ħajamilha dik dik il-ħaġa mhux jien. Kulħadd ħajjipprova jieħdu l-poter f'idejh. Issa. Jekk issegwi l-history tad-dinja,
Il-bniedem maħkum minn ġiex affarijiet. Fear, il-biża, u dik hija drive ta' kollox fid-dinja, il-biża. U tieħ bandiera, tieħ dil-imbirka bandiera biex bidem jiġġielet u jmut għalija. Qabel konna niġġieldu tribe kontra tribe, ikollok bniedem bl-istandard fuq qudiem fuq iż-żiemel, u l-oħrajn jiffollowjaw bummu jagħtu ġoxoxin. Arre tagħhom, għal-leader tagħhom, whatever. Umbagħad meta bdew jirfinaw tal-affarijiet u bdew joħolqu l-politika, bdew joħolqu l-reliġjon, min ida jolli s-salib, min jolli l-qamar, min jolli whatever biex jemmenu, u l-istess kulħadd jagħti biex dak l-istandard dik il-bandiera tiegħu it-tribes titla' fuq kollox. U min imexxi, min ikun intelligenti, jaf li l-bniedem minn 10,000 sena ilu sallum għadhom ma nbidilx. Jekk tiġi festa, x'tara? Il-festa, il-bandiera tal-patrun. Politika, f'mass meeting x'tara? Il-bandiera. Reliġjonijiet jagħmlu purċissjonijiet u hekk x'tara? Standardi. Kull ħaġa fid-dinja, tim tal-futbol, Formula 1, il-bidem obsessed bl-standard. Illi jrid ikun parti minn klabb. Jrid ikun parti minn entità biex ma jħossux waħdu. Il-biża. Issa, min ikun ħaxxej jaf li l-bniedem imwerwer ħafna minn ġewwa għandu biża l-bniedem ġo fih illi ma jafx minnu jibża x'se jsir minnu. Fimt? U ħafna nies, meta nilek ħafna nies 95% tal-popolazzjoni, they are not leaders of themselves, ma jafux jieħdu deċiżjoni kif suppost, iridu bil-fors huma li ħadd ieħor tihom il-konfermazzjoni li wieħed tagħmel sewwa hekk, ta' jkun irid jisma' mand ħadd ieħor. Ma jafx jiddeċidi għalih innifsu x'inhu sewwa. Allura, b'dil mixture psikoloġika ġo moħħ il-bniedem, min ikunu mbagħad moħħ brillanti, dak ikollu ġiex options. Jew jistana minn fuq dik it-tip ta' psikoloġija tal-massa jgħidula, il-collective herd. Bħal tagħna wkoll. Bħal pereżempju inti għandek il-bankiera f'dal-każ sewwa. Għandek eżempju mbagħad daw il-nies li jqogħdu jsemmu. Illuminati, jiġru wara l-flus, il-big pharmacies, eċetera. Imma daw il-power tagħhom ġej propju minn 95% ta' nies idioti imwerwrin b'xeba biża' fihom illi huma lilhom qed ituhom il-power. Is-sigriti għatem tagħhom daw, jiġifieri min jgħid fuq jistana bid-dinja tal-flus u l-ekonomija kif taħdem u kif jippreparaw l-ku jibbrainwashjaw kall-ekonomija, dak il-power jtijulhom the man in the street ħadd iktar. Jiġifieri, jekk fil-ħodu għadha nies kollha jqumu jgħidu ismaħna le, ma jridux inqumu fis-sitt tal-minibus wal tal-linja biex imorru għax-xogħol. Jien għalfi għandi naħli ħajti 70 sena tek jien għandi nagħmilha ngħixha hekk, round the clock. Issa, din hija sistema li l-bniedem tippromoti aħħielu minn meta jkun tifel żgħir. Ġifieri, meta bniedem jalaq 3 snin jibda jmur il-kindergarten, jibdew jistrutturaw lek moħħok lilek u jixxejpjawlek biex inti tkun another person fis-sistema tal-ekonomija. Ġifieri, inti għajmuk fis-sitta ta' filgħodu jiġi l-private għalik jew il-minibus għall-iskola. Sewwa, tibda l-iskola fl-10 jkollok break qasir ta' kwarta, fl-ofsinhar ikollok ieħor ta' nofsija u fis-satej tispiċċa. Mela inti dak it-tifel jew dik it-tifla lilek qegħdin jibbrainwashjaw, qegħdin jippreparawk lilek biex meta tagħlaq 16-il sena tibqa' tgħix b'dik l-istructure sa 65. Ġifieri inti sa 16-il sena inti ħadd kmieni biex tmur l-iskola 8 sigħat. Meta tagħlaq 16 fuq inti mbagħad tmur id-dinja tax-xogħolek mis-6 sas-satej u skont ix-xift tiegħek kif ikun. Imma l-mindset tiegħek ġie molded ġa. Illi inti taf li tagħti 8 sigħat tiegħek xogħol, skola, whatever għandek ġiex breaks osra u kompli. Issa, dak huwa xogħol min jgħid fuq. Jiena għal kontrarju ta' ħafna nisimgħu x'insejjaħlu bniedem kattiv evil u hekk le. Għax jiena nemmen illi 95% tan-nies ma jagħmlux li jagħmlu dawk il-5% l-oħra għax m'għandhomx il-kukki biex jagħmluha biex niftehmu. Ġifieri m'għandhomx moħħ intelligenti biżżejjed, sewwa m'għandhomx kuraġġ biżżejjed u m'għandhomx willpower. Għax il-bniedem inti għandek ġiex options, jew toqgħod gallerija għax tkun bla bajt biex niftehmu sewwa u toqgħod tajr il-ħadd ieħor li qed jagħmel lid-dwer. Da bħal meta għandik eżempju. Dejjem igergru tipu għax biċ-ċart, eżempju tkun għada għalqa, imma tkun fl-iskema tajba l-bini, u meta jkunu ħajibnu kulħadd jipprotestalhom eżempju. Tipprotestax mixtieqek l-art. Kieku kull min qed jara dal-podcast u jiret plot ta' Tom naraba. Però tajjeb għall-bini da. Kemm hawn minnkom imorru jagħmluha playing field tfal, jew jagħmluha dogs home.
Jew jagħmluha ġnien, ħalli l-komodità jkollha ġnien. Min jagħmelek min? Easy, inti għax mixtieq il-proprjetà tgħid miskom tistħu waqfu daw il-ħniżrijiet, eċetera, eċetera. Tifhimniex ħażin, naqbel li għandu jkun hemm boundaries u regoli, imma meta inti m'għandekx dik l-option, allura tiġi ħed gallerja tattakka l-ħadd ieħor li għandu. Tifhem kif? Di moment imma tkun tiegħek deklart, mbagħad inti tissir senjur bħal kulħadd. Għax inti mbagħad tixtieq li ddaħħal 3 miljuni ta' tomna raba tajba l-bini. 3 miljuni toqgħod tagħmel aħdimhom tagħmel interessi u tgħix ħajtek ta' king. Għafi għandek mur taħdem kull jum mis-6 sassati. So, l-options li tara fid-dinja, ħafna minnhom lin-nies jiġġieldu għas so-called x'suppost u mhux suppost, mhux għax huma speċjali mill-bnedmin l-oħra, għax ġast m'għandhomx l-okkażjoni u ċ-ċans li jkunu huma flok dak il-bniedem successful. Fil-verità naħseb li min ikollu tomna raba u jżomma għal 10 snin oħra tkun tiswa ħafna iktar milli tiswa llum għax m'hawnx raba. Raba tajba l-bini qed ngħidlek jiena. Hija mhux xorta m'hawnx raba. Le, mhux imma still jekk ħatamilek, inti ħatamilha bl-aspett mhux għax tħobb l-ambjent bħala aspett ta' investment. Jien nixtieq nixxi mhux biex nibniha biex immur ngħix fiha, jiġifieri fis-sens kamra biżżejjed għalija biex norqod hemmhekk mal-annimali u daqshekk. Imma dik hija fir-raba fin-natura biex niftihem u biex bnedem jieħu pjaċir jew hekk. Jien qed nitkellem meta bniedem jiret jew xi dar kbira fil-bini li tajba li satta l-eżempju sit blok flits. Eċetera, eċetera, kemm hawn min jgħid isma' ħanħallihek jinta. Ħanħalli jard verġni alla fuq tajb nista' għandi l-possibilità li niżviluppaha, ġifieri ndaħħal €1,000,000 minna jew 2 miljun, imma ħanħallihek ħalli ma nkomplix neqret l-ambjent. Min jagħmel hekk? Aw xi ħadd għamel hekk f'Malta ħadd. Ma inti taf li xi ħadd li kellu. Jien nagħmilha. Imma tagħmilha x'għadd m'għandek sajan. X'kien ikollok tomna tajba l-bini? Tħalli ġnien ġol bini. X'kien jibda jiġi dak il-kontratturi tik 10 miljuni, ieħor dak 3 miljuni, mhux ħadd ikun brok f'ħajtu tarhom sbieħ il-flus. X'inhu ma l-flus? Il-gowl tiegħi bħalma dejjem ngħid il-mirkol immut bla 1 cent fil-but. All right. Imma il-goal tiegħek forsi tmut bla 1 cent fil-but, imma kuljum ikollok l-struggles tiegħek għall-flus u mod biex tgħix ħajja aħjar. Mhux hekk mhux ikollok id-dejn tiegħek, il-loans tiegħek, il-ġlied tiegħek ħabba l-flus. Kemm tiekol u tgħixu biżżejjed għalija. Għax iktar ma jkollok power, iktar ma jkollok flus, iktar taqa' taħt il-kaffa tal-Matrix kif qed ngħid. Imma il-bniedem ikun kif naqbad ngħidlek altruist għax ma jkollux l-options. Jiena bil-kontra ħantijielek dik it-tomna raba tkun tiegħek, tista' tagħmel li trid bija. Mbagħad naraw kif tiddeċiedi sentej oħra, 3 snin oħra. Nastja kollha ħaxixa u kollha annimali kienu. Mbagħad naraw għax jiena natura tal-biem nafa sew. Meta ma jkollu xejn fidu, kulħadd bil-noble plans. X'kien l-affarijiet jiġu f'idejh, u mbagħad kulħadd isir l-aqwa businessman. Għax kulħadd ikun everyone wants to maximize the full profit. Hemm sistema li tista' ssir ta' il-biċċa xogħol, eżempju min ikollu pereżempju r-raba. Arad kemm hawn djar abbandonati. Sawa, u tpartat, jisir tpartit. Mux ħasseħlek il-sistema. Immaġina kinti tifel. Sawa, u għandek 20 sena, 30 sena, u taħdem għal 1,000 euro fi xar, minimum wage, jew 15,000 euro fi xar. U f'daqqa waħd inti mietu missierek jew għammak u irrit inti ġiġti djar gbar tajbin għal-bini. X'ħat għamel inti? Tgħidilhom isma' dak issa ħalli jom mara jiena ħanibqa' naħdem tagħmel imma djar mhux qed teqret natura djar. Iwi ma jiena fuq raba tajba l-bini tkellim mhux raba tal-eli biex farming. Ne, rajt qed nifhmu l-punt tiegħek imma inti djar issa semmejt li djar rajt djar naqbed jiġu żviluppati djar stess. U jekk inti tiret plott għadu ħamrija fid-tajb għal-bini u taħdem għal 1,000 euro fix-xahar x'tagħmel? Mid-bniedem mitfehma jiena kien ħallija kif inhi. Ma nafx, jiena knowing il-human being, jekk bnedem qed jgħix fil-miżerja u f'daqqa waħda ġitu super 5 ċans li jirbaħa, kulħadd ħajob tiegħu dak it-ticket biex jagħtaw. Issa ħalli ma neħlux fuq di tal-proprjetà. Mela, issa min intelligenti li daw imbagħad ikunu nies li jibdew jagħmlu il-businesses tagħhom, joħolqu reliġjonijiet, joħolqu partiti politiċi, joħolqu ekonomija u sistema ġo sistema ta' sistema jgħidula. Dawn ikunu jafu b'da tricks in inaċċel. Jiġifieri, kull ħaġa li bdem jattakka lill-Illuminati bihom, lill-Freemasons, lill-bankiera, lill-Zionisti, lill-Lut, whatever, dawk qed tattakkaha għal xejn. Għax l-unika raġuni li inti meċ tagħmilha għax m'għandekx l-istess skill ta' manipulations ta' kif tinforza fuq il-massa, eċetera, eċetera. X'jiġifieri? Jiġifieri, inti bdejt eżempju kumpanija.
Min tħadd għandek 16 sena bdejt investi. Ta' 30 sena f'daqqa waħda tirnexxilek il-business li spiċċa wieħed mill-biljonarji tad-dinja. Dat ngħidlek għax jattakkaw ħafna eżempju l-Bill Gates, l-Elon Musk, is-sinjur tad-dinja kollha jlaqtu għadejjem mal-popolin. Issa. Da xi tridu jagħmel ġifieri dak f'daqqa waħda spiċċa b'100 biljun fil-but. Imur jagħmel il-foqra kollha. Jagħmlu charities da ma daw iridu jagħmlu il-business plans tagħhom bħal kulħadd, bħal kif familja tfaddal biex tmur holiday. Sewa, da iridu li jkollu 100,000 qegħdin jaħdmu miegħu fis-sena pagi, eċċetera, wara kemm qed jitma' nies. Da jrid jagħmel il-manuvri tiegħu biex hu jibqa' thriving il-business tiegħu. Qed tifhimni? Ġifieri li meta naraw bnedem evil f'dik id-dinja, mhux għax qed evil bil-fors, imma huma parti mill-pakkett tu thrive fid-dinja tal-business tiegħek ġifieri fil-liġi tal-ġungla inti għandek minnu l-aqwa jħawwel. Dak taħdem il-ġungla. Issa, fil-dinja ekonomika taħdem l-istess ukoll ma jinbidel xejn. Għaw meċ niġġustifika ġifieri l-ħniżrijiet, qed ngħidlek kif taħdem il-natura tagħna l-bnedmin. Issa, int ħajkollok dejjem dak ta' fuq li qed jużalek 200,000 ruħ għax jaħdmu miegħu biskuża fejn għandu jkompli hu jibqa' għaddej billi jqret l-Amazon Forest, eċċetera, eċċetera, biex jkompli jitrajvja għal grid tiegħu. U mbagħad għandek il-ħaddim li joqgħod jħares lej hekk jgerged ma mistux jistħida, m'għandux biżejjed u żejjem sejra hekk din-logħba eternum. Issa. Inti għandek imbagħad ir-reliġjonijiet u għandek il-partiti politiċi ta' kull nazzjon. Issa, ma' l-ebda reliġjoni jew partit politiku li ħajedukak. Hija impossibbli. Rid tkun miġnun jagħmilha. Tgħid li meriti kollox bil-kontra tgħid illum fil-podcast tipo ħsibtek ħadd titkellem fuq il-Matrix kontra s-sistema. Le, l-iskop tiegħi huwa li nispjega l-Matrix kif taħdem. Għax unqod li bniedem għandu dil-graġ lej is-sistema u mezz jifhem kif taħdem is-sistema l-ewwel. Ġifieri, jekk inti gvern sewwa u għandek l-oppożizzjoni, l-iskop ta' gvern x'inhu? Kemm jista' jkun jibqa' fil-gvern? Imma l-nies jitellaw hekk. Imma in-nies 95% tagħhom tinsiex il-gvern jaf illi huma bla kukki. Dik jaf għall-gvern. Bħalma jaf illi għandhom biża kbira ġo fihom għax ma jafux min huma. Fimt? Mela l peress li jaf dawk iġġiex affarijiet u jaf li jridu standard, in-nies hekk mhux se jsajdjaw miegħek, ħajsajdjaw ma' kontrik għax iridu dil-ostja bandiera fidhom bil-fors. Hekk jaħdem il-bniedem. Mela, jafhom dak min qed imexxi, jaf ilek mhux ħajswiċċjaw mal-partit tiegħu, ħajswiċċjaw mal-partit ieħor. Jekk ħajswiċċjaw mal-partit ieħor, mela l-gvern ħajġi fl-oppożizzjoni. Mela ma jinteressax mill-well-being tiegħek as such, għalkemm il-ħafna promotions li naraw kollox għalik, imma ma jinteressax li jkun interessax il-gvern li jżomm il-poter. Għax di moment li jaqa' jidħol fl-oppożizzjoni. Mela ruħ jagħmel dak kollu li hu possibbli għalih biex hu jżomm dak il-poter. Bħal kif kull bnidem ieħor fid-dinja jagħmel fid-dinja żgħira tiegħu. Qed tifhem, issa. Għalissa ħa nispjega naqgħu l-affarijiet kif jaħdmu jiena, mbagħad bżax nattakka s-sistema tajjeb. Issa għandek ir-reliġjon. Għala xed jippretendu nies jiġi l-Papa ġifieri eżempju tar-Roman Catholic dawhom ismara. Iwa aħna ħanżirna l-Alla li ħalaqna f'dawn l-aħħar 2000 sena. Sorry, dispjaċina, ħaniftulkom il-bibin tal-Vatikan, il-proprjetajiet kollha l-għandna, il-flus kollha l-għandna l-banek, ix-xers kollha l-għandna fl-armamenti madwar id-dinja. Skużawna u ħuduhom x'bien issa x'issa. Min kif jista' jagħmel hekk? Jekk inti n-nies ħajamlilhom hekk, in-nies tambeċ li huma 95% tan-nies jafux min huma u mimlejjin biża' ħajxiftew fuq reliġjon oħra, that's all. Mela ħajat il-power il-Catholic f'dak il-każ. Ir-reliġjon next in line hija jew Muslim, jew Buddhism, jew Hinduism, eċċetera, eċċetera, jaħdmu sew min għandu l-power, hija impossibbli li xi darba da ħajċedih. Issa, għax aħna ngħidu eżempju kemm qegħdin ħażin taħt il-Western culture, all right. Vera taħt il-Kattoliċiżmu saru atroċitajiet tal-bliħ u taħt l-Amerikani, però timmaġinax il-bniedem taħt il-filosofija tal-Middle East, taħt il-Musulmani extreme, immaġina d-dinja mexxija minnhom. Kieku żigget nagħmlu l-podcast jiena inti hawn. Mhux hekk. Timmaġinak taħt il-komuniżmu Ċiniż, il-komuniżmu Russu. Għax in-nies qarajt jgħidulek isma' id-dinja mfottija u hekk imma minn l-options li hawn. Sa mill-options li għawri jitkellem mux fuq l-idealizmu l-utopji, għax kieku jina nagħmel lek, u dak insieħ dat rubbish. Il-komunizmu kien beda tajjeb spiċċa ħażin. Imbis-sens on paper, il-komunizmu sewwa kif kitbu Karl. Meta ġejna biex natwawk fid-dinja bħal kull ħaġa oħra xewa. Xewa l-ostja. U dejjem ġara il-makak fuq net jistana.
U l-fidili jisfel 95% l-oħra jibbilawh kemm jifilħu. Lan tal-komuniżmu kien li ma jkunx hemm middle class u laqqas foqra jkun kulħadd on a plane. L-iskop kien dak, għalhekk jgħidulek the path to hell is full of good intentions. Ġifieri meta beda il-komuniżmu beda li kulħadd kollox indaqs, kulħadd fer, eċetera, eċetera. Imma x'ġara l-istorja uritna li l-bniedem huwa korrott. U minnu l-pajjiż u minnu l-bniedem, mela, inti tittejt mill-options kollha li hawn madwar id-dinja. Timmaġinak inti tgħix taħt sistema extremes Muslim kif għandhom is-Saudis, eżempju, kif għandhom l-Iran. Naqa diffiċli. F'dak il-każ tgħid li aħjar nippreferi nibqa' taħt l-Amerikani u l-Ewropej. Imma l-bniedem ma jirraġunax hekk għax ibiem jara sal-punta tan-nieru. Il-bniedem ħajjgħidlek isma' misshom jistħu l-Ewropej, misshom jistħu l-Amerikani, għax jagħmlu hekk, qed jagħmlu hekk, qed jagħmlu hekk. Mela ħanidħol fuq il-biċċa tal-Amerika eżempju, l-istemmi tal-Amerikani, għax jgħidu l-Amerika dejjem taqbeż għall-Iżrael. Mela, jien m'iniex fen tal-Iżrael insija, però nifhem il-punt tagħhom. Ġifieri x'ġara da. Mela, meta ġi skopru tiż-żejt sewwa. Hemmhekk il-forzi superpowers fid-dinja hemm ġew kważi equals kollha. Sa ċertu punt għalfejn. Għaliex issa il-gwerra m'għadhomx jiġu miġġielda kemm għandi żwiemel jiena, kemm għandi qawsijiet, kemm għandi xwapel jafu jiġġieldu u kemm għandi kanuni xi nwaddablek, imma issa jien nista' noqgħod ġo pajjiżi. Noqgħod relax hekk, nibni rocket, nafas buttuna, pum waddabulek u nifqak. Mela hemmhekk l-Amerika ndunat li għandha kanna kbira viżavi l-imperi li rrenjaw qabel. Ġifieri l-imperi li kellna qabel aħna bħal dawk l-imperu Babiloniż, l-imperu Eġizzjan, Ruman, dawk kienu jiġġieldu skont kemm huma b'saħħithom huma bħala nazzjon. Kemm għandek manpower, kemm għandek skills fil-gwerra, fimt u dal-lob minn taħt li ma jidirx. Kemm għandek paċenzja? Issa, kemm għandek paċenzja eżempju, imma da meta ġi skopru tiż-żejt seklu ilu, hemmhekk daw l-affarijiet ġew xiftit totalment, għax kulħadd għandu żejt fid-dinja kważi. Issa x'ġara? Apparti Malta. Għaberidu, Malta m'għandix. Tajjeb. Issa, għamet dik il-polemika. Issa, li ġara da, mela l-Amerika edha f'superpotenza. Tiċinu xoħla tiddefendi l-power tagħha issa, għax qiegħda on thriving. Mela, hija għandek inti l-enemies tiegħek li huma r-Russi, f'dal-każ tagħha, għandek iċ-Ċina, sewa u għandek il-Middle East. Issa, indunati li fil-Middle East hemm l-ikbar riserva ta' żejt. Għandek l-Iran, Kuwait, Saudi Arabia, Oman, Qatar, daw kollha jfuru biż-żejt, literalment iż-żejt jitla waħdu, jitlek fuq l-art. Għandek l-Afrika ta' fuq il-Libja, għadin dunat li jisma' għaw għandi problema kbira jiena, għaliex mela daw għandhom xeba manpower, għax hemm balla nies. Għandhom l-iktar riżorsi sinjuri li għaw fid-dinja, li huwa ż-żejt. Dawk ħajnaqdu bejnietom, we're fucked big time. Allura hemmhekk fejn kien ideali l-Iżrael. Issa jgħid kulħadd kif jipprova jbenġilha f'isem wara t-tieni gwerra dinji għax provaw tuhom post, eċetera, eċetera. L-Amerika mhix daqshekk ħanina li toqgħod timxi by fairness. L-Amerika ndunat illi inti għandek ġiex options, jew toqgħod ġol Amerika hemm tiddefendi biss u d-dinja kollha tballatlek li sooner or later ħajifqgħu. Imma l-Amerika mhux qiegħda waħda. Hemm il-5i. Issa ngħidlek mal-Amerikani wkoll. Issa jew inkella qalet ismarin jaqbilli flok noqgħod intella swar mal-Amerika u niddefendi, noħroġ hemm barra u nagħmel strateġija jgħidu divide and conquer. U dik ħadmitilha perfettament. Għalfej. Kull ġo kontinenti hekk jew mal-madwar għamlet il-watchdogs tagħha. Li f'dal każ kien jinżel kexxun l-Iżrael. Għalfejn. Għaliex hekk l-Amerika jkollha tidħol fi gwerra mal-Middle East. Billi twaddab ir-rockets pajjiż ma jirbħux. Għasekk waddablu n-nuklear ma tirbħux għalfejn. Għaliex qabel ma tinżel boots on the ground li tidħol bin-nies tiegħek u tieħu l-art literalment, ma tirbaħix l-art. Da rajnih eżempju fl-Afganistan. Għamlu 20 sena hemm l-Amerikani kif żattelqu wara 6 ijiem Kabul reġa' ġiet għall-Afgani mill-ewwel. Ma għandek misconception tal-Afganistan ta'. Għala. Qabel l-Amerikani kien hemm ir-Russi provaw jaħduha. Alright, nafx. Imma tafx kien l-iskop. Diskop ta' xiex? Ta' xiex daħlu fil-gwerra hemmhekk għalfejn marru hemmhekk ir-Russja. Għalfejn ridu jidħlu r-Russja ġol Afganistan u għalfejn l-Amerikani ridu jidħlu hemmhekk u fil-2014 sabu x'kienu tifittxu. Biex jgħaddu l-pipelines ta' Sirja mill-gass għas-Saudi. Skuża kbira. X'kienu skont inti? Bħalissa jingħad li daw sabu xi ħaġa x'inti meta mill-lider meta ssib xi ħaġa. Ma x'sabu xi ħaġa?
qed jgħidu li sabu UFO. Issa, Oh. ejja naf, UFOs. inti ma temminix, imma il-ħaġa da hekk. Eh. Meta kien hemm Saddam rid jagħmel munita waħda u jaqqat l-istati jara dana Musulmani kollha f'daqqa. Sawa, sabu dik l-iskuża u daħlu hemmhekk. Ara, U fejn marru l-ewwel post żigurat. Imbagħad meta hemmhekk qalu isma' ħad sabuha u telqu hemm għax kienet diġà fidejn Saddam. Alright? Ħadu x-xjenzjati wkoll li kienu qed jaħdmu fuqha u marru jaħdmu fuq iċ-Challenger. sewa. Issa, apparti minn hekk huma wara li tilfu l-gwerra hemmhekk ir-Russja ma setgħux isibu dal-oġġett. L-Amerikani qalu issa nidħlu l-Afganistan. Ma kellhomx għalfejn jidħlu l-Afganistan, ma kellhomx għalfejn. L-ebda mod anki 9/11 juri li hija stage daqqa, ġif m'hemmx fejn tmur iżjed. Daw, mill-lider fit-2014 sabu dan l-oġġett kif ħarġuh minn hemm. Sek qalu. Ma nistgħu nitilqu, infatti ħallew kollox hemm qabdu telqu. Mela, dika teorija tiegħek tal-UFO, sewa. Mhux tiegħi, qegħdem barra. Għawija, issa, jaħan ngħidlek tiegħi, tajjeb. Il-wars, il-ġlied, tittaraħ mill-aspett ġeopolitiku jgħidulu. Għax hekk isir kull gwerra tittara il-geopolitical strategy tagħha, ġifieri. Biex l-Amerika jkollha tidħol tinvadi boots on the grounds il-Middle East, ma għandha aċċess minn imkien ħlief mill-art tal-Iżrael għax dik tmiss mal-Mediterran, ġibidem għandu jaqbad il-mappa u jara l-baħar Mediterran kif jgħat. Jekk tidħol l-Amerika, bil-forsi tidħol mill-Palestina jew is-Sirja. U kemm mit-Turkija ta' fuq. Issa s-Sirja mhux ħattija ċans l-Amerika. Qatt. Mhux ovvjament. It-Turkija laqas. Mela li kien fadal l-iskuża l-lut intuhom biċ-ċart hemmhekk. Biex tkun taf il-long plans ta' kif jaħdmu. U biex ma jidrux l-Amerikani użaw l-Ingliżi. Issa, biex jidrux l-Amerikani użaw l-Ingliżi. Issa, biex tattakka l-Middle East inti mill-Mediterran tidħol bil-fors mill-Palestina f'dal-każ. Inkella għandek option oħra tinżel mis-South Africa u tidħol mill-Yemen u s-Saudi. Fejn investew l-Amerikani, is-Saudi Arabia u l-Izrael. Għalfex dan huma geopolitical warfare jgħidulhom, ġirbidu ma jtjaraw bil-qoddim. Illi la daw għandhom daw ir-riżorsi iktar minna ta' żejt. U ma enemies tagħna x'lina ma jaħdmulniex lil-West. U magħhom hemm ir-Russja, hemm iċ-Ċina, eċetera, eċetera. Mela, aħna rridu bil-fors dik we have to cover our asses. Biskuża tad-demokrazija u dar-rabiex dak biex tagħti kasu mbagħad sewwa, dintegraw l-Iżrael fejn wadbuh. U hemmhekk jibdew lek imbagħad ta' parsi id-drittijiet għad-demokrazija. Fejn minn taħt imorru lek nis ġo l-Iran, nis imorru lek ġo Saudi, nis imorru lek ġo l-Yemen u jibdew joħolqu frazzjonijiet żgħar ta' politika biex jipprotestaw għas so-called drittijiet tagħhom. Daw kollha jkunu finanzjati ma' minn taħt la mill-Amerikani għalfejn. Għaliex di moment li nazzjon kien maqut bħal l-Iraq jew l-Iran jew is-Saudi jew whatever, mela their enemies mhux bejniethom imma sa nazzjon ieħor li f'dal każ ikun l-Iżrael eżempju jew l-Amerikani. Imma di moment li daw ħolqu tliet gruppi ġo l-istess nazzjon, ir-riżorsi u l-enerġija tagħhom dak jaħluhom ġo xulxin jagħtu ġo xulxin bħal l-ignorant. Ġifieri Malta, flok qed tipprova tattakka kollha lil Għawdex, f'daqqa waħda in-Nord iġġieled mas-Saw ta' Malta. U l-ġlied tagħna dawwarnih bejnietna u r-riżorsi kollha li għandna aħna din naħluhom bejnietna. Flok qegħdin ninaqdu flimkien biex nattakkaw common enemy. So dik hija l-istrateġija li mxiet biha dal-aħħar mit-sena l-Amerika. U mill-aspett ta' power għamlet sew. Għax irnexxiela tifrex mal-globu kollu. Għalfejn eżempju inti ħafna nies jgħidu isma' tagħmel x'tagħmel l-Iżrael tkun fil-ħażin 100%. Taqbes għalija dejjem l-Amerika, għax dawk ġew entangled issa, jiġifieri, jekk jaqa' l-Iżrael taqa' l-Amerika magħha ma għandekx ċans. Jekk taqa' l-Amerika taqa' l-Iżrael. Għalfej, jekk ikollhom is-Saudis u whatever u l-Iran u whatever jingħaqdu jifqgħu l-Iżrael, l-Amerika mbagħad hemmhekk m'għandix aċċess biex tidħol. Inti rajt x'inhu jiġri bħalissa fl-stocks. Fl-stocks. Lockheed Martin ta' fejedin l-stocks ta' Lockheed Martin. Mhux ovvjak huma il-prime movers l-armamenti Amerikani, eċetera, eċetera. Issa, x'għamlu huma daw allura daw? Daw saru huma l-Amerika u l-lut u kull pajjiż nazzjon bħas Saudi u hekk. Daw isiru entwined, isiru entangled u ma jistgħux jilliberaw minn xulxin għalfejn. Għaliex hekk jaqa' wieħed żomma ġo rasek bħal domino effect taħdem taqa' l-oħra. Ġifieri, jekk inti l-Amerika taqa', l-Iżrael jifqgħuh mill-ewwel u mbagħad għax m'hemm ħadd jaqbes għalih.
Bħal kif bil-kontra jekk taqal Izrael, il-Middle East jingħaqad. Jekk jingħaqadlek il-Middle East, hemmhekk it's a big worry għall-Amerika mbagħad, għax imbagħad għandek inti Russia, China, India għadha naħseb naqa' fil-komma jiena tixtieq tpattirhom tal-kolonjaliżmu Ingliż. Qed tifhimni? Ta' dawk 300,000 ruħ li qatlu bil-ġu. Għandek is-South America ma titħamilx mal-Amerika, so l-Amerika taf li da s-sedjata mid-dinja kollha. So to maintain her power, xi tittamel ħin kollu. Taqla l-ġonazzjonijiet il-bot minna biex huma jagħtu bejnietom ħin kollu. That's her job l-Amerika. Ġifieri meta aħna noqogħdu naraw kemm hija unfair, kieku kien hemm flok l-Amerikani kien hemm Malta f'superpotenza, aħna ħanamlu l-istess kieku. Għax kieku ma tkollhomx ġlied huma, ironically naqdu kontrina xi dinja taħdem. Allura trid ħin kollu inti lilhom taħlijhom u tajjihom bejniethom, joqdu bejniethom. Issa x'inhu l-vantaġġ tagħhom dawn it-tip ta' pajjiżi? Illi peress inti issa l-ġlied tan daħal ġo xulxin dal-aħħar mit-sena, kull familjari għandu xi ħadd mejjed ħabba ieħor. Ħajbqgħu pattu dejjem il xulxin. So bħala strateġija kienet very wise il-ħaġa. Ovvjament qed nitkellem strategy war biex nispjega l-matrix tal-gwerra. Mhux ngħidlek mill-aspett uman hija diżumana l-affari. Eżempju, l-Izrael u l-Hamas issa bħalissa midu xi 15,000 u 20,000 ruħ men. So ma nista' qatt naqbel magħha l-ħaġa, imma l-istrateġija kif implementaw l-Iżrael u jaqbżu għal whatever biex huma mill-aspett ġeografiku għandhom mill-Iżrael u s-Sawdi minn hawnhekk iridu jidħlu. Fimt? X'għamlu marru l-Kuwait, l-Amerikani fin-90s biskuża tal-biochemical whatever u stazzjonaw ruħhom hemm. Huma dak ikun iridu ma rokka fortem xeħilaw. Issa, meta kien hemm nies semmejt li Saddam Hussein bħal pereżempju għax irid jagħmel muta tad-deb, dik provi jagħmilha Gaddafi. U tajruh minn hemm il-Gaddafi pure li għalek biss. Wara Saddam. Wara Saddam, għalfejn għaliex l-stock exchange, il-currency, di moment li kien ħataqleb bid-deppi, taqsek kien ħajfaqqaw. Għax inti l-muniti ta' d-deppa kemm ġibu value iktar mill-karta ta' dollar. Issa dawn huma economical warfare sumbat jgħidu, ma inti għandek il-gwerer ġeografiċi l-ewwel. Ġifieri skont l-art fejn tinstab. Bħal dal-każ għandek l-Iżrael u s-Sawdi. Allura bħal dawk l-Amerikani marru jarmawhom li jagħmlu ħbieb magħhom. Ħalli huma jkollhom l-alleati hemmhekk dawk il-postijiet. Bħal kif pereżempju ta' parsi l-Amerika tgħin lit-Taiwan. Illa għal ħinkur taqbes għat-Taiwan, biex interessaħħa mit-Taiwaniżi xippur tal-Amerika, imma biskuża tat-Taiwan tad-demokrazija l-paċi u bla bla bla, hemmhekk kiewad bed watchdog ieħor. Bħal Filippini wkoll. Kull imkien hekk taħdimlek, imma dawn l-affarijiet mill-aspett strateġiku ta' gwerer bidem irid jifhimhom. Meċ ngħid li hu sewwa, please, ġifieri ħala ma jkunx hawn xi reliġjuż imbeċilli u jibda jgħid li mis-sektist trid tiġġustifika l-gwerer, meċ tiġġustifika l-gwerer, dal-podcast biex infehmu l-Matrix stage. Sewa, dak nitkellem il-gwerer kif jaħdmu. Bħal kif, per eżempju, għal Russja baqgħu sakemm assedjawa biskuża tan-NATO u l-Unjoni Ewropea. Meta kien hemm il-Cold War bejn l-USSR u l-Amerika u daw il-pajjiżi sfaxxawhom fix-xejn, kien ħoloq vacuum għal-West, u jmemmu l-akbar opportunità. Mela l-ewwel inti kellek il-morsa Russa imkaħħla eżatti mal-Ġermanja. Għarax vasti ta' art. Issa r-Russja ġa minn nfisha l-ikbar nazzjon fid-dinja bħal art. Sewa, u l-uniku pajjiż fid-dinja li huwa self-sustained għax għandu r-riżorsi tad-dinja kollha fieħu. Ġifier Russja tista' tingħalaq ġosura għalija u tibqa' għaddejja. Qed tifhem? Issa. Imma l-Amerika mhux hekk ħadmet, l-Amerika tgħidlek issa ċans biex taxxaqa kien hemm President Miġnun Jelsin ħin kollu fis-sakra. Allura dawn x'bdew jagħmlu biskuża tal-Unjoni Ewropea. Jibdew daħlu daw il-pajjiżi kemm jista' jkun malajr biex kemm jista' jkun il-West jibda jersaq lejn ir-Russja jerġa' il għaliex kull pajjiż li inti rbaħt taħt il-bandiera ftakar fl-istandard letlek taħt il-bandiera tal-United tal-European Union u taħt in-NATO, mela di moment li inti dħalt x'għamlu ewwel ħaġa jpoġġu l-missili bom ippuntati lejn ir-Russja. Issa x'ġara? Dejjem jersqu naqa' sakemm waslu eżatti mal-border bl-Ukrajna. Dik hija l-istorja kollha ta' bejn ir-Russi u l-Unjoni Ewropea li tiġri bħalissa. Ħafna ma jafux li kien hemm trattat lest fil-bidu tal-gwerra. Kien hemm trattati li suppost jekk m'iniex sejjer żballi dawk il-pajjiżi li kienu ex-USSR kellhom jibqgħu indipendenti, neutrali, ġara jidħlu qatt fl-Ewropa, la fin-NATO u f'xejn minn trattat ta' Minsk jekk m'iniex sejjer żball. Però mhux ħanejdlek 100% tant indi naqra informazzjoni ħalek kont inħawwad dak li jkun ma jaħsib fil-każ intellaħħa mbagħad bħala kumment. So
So, dawek kellhom agreement, immaġina inti il-melliħa u ż-żurriq kienu dejjem bit-tikketta ma' xuxin. L-irħulan between ftehmna nħallhom neutral ma jħodhom ħadd. F'daqqa waħda ż-żurriq beda jieħu rendi taħtu biskuża tal-Unjoni Ewropea sakemm wasal sa St. Paul's Bay. Il-melliħa tgħidlek u inti għataf l-qażżis l-alla li ħalqek sieħbi biskuża tek biskuża. U sadattant kull meta tersa qed tipponta l-missili dejjem lejja. Kemm tat flus ir-Russja lill-Ukrajna ħabba wan Chernobyl u ħafna affarijiet oħra. Imma dawn huma l-strategic warfare jgħidulhom. X'għamlet kif żat radda l-kejos Finland inaqdet mill-ewwel fl-Unjoni Ewropea. fin-NATO. Border ta' 11,000 km tmisma' Russja dirett issa. So mhux ovvja Russja da tħossha threatened jekk ġiet iċċirkondata di issa mill-Ewropa kollha bil-missili puntati lejja. So daw l-affarijiet bniem irid jifhem kif jaħdmu daw l-affarijiet, inkella msieqbad kap tekgħod jara l-aħbarijiet biss, issa billi tara u kisser skola u qatel 30 tifel u tifla. X'ti pretendi figura jwadbilhom ċikkolatini minn fuq? Missi li ħajvarvarlek u balal għax m'għandux options iktar issa bil-kelma tajba fuq id-desk ma norawx il-ftehim li dawk il-pajjiżi jibqgħu buffer zone bejniethom jibqgħu neutral. Issa dan qed ngħidlek naqbel kif taħdem l-Amerika biex tikkonsolida ħin kollu l-poter tagħha. Issa, għandek każ ieħor li huwa fenomenu stramp ħafna li huwa l-greenhouse effect. Illi Alla jbirek nafu kemm qed jinħalli s-silġ brata maġla u l-Amerika ma tagħmel xejn fuq l-Ewropa ta' parsi jagħmlu deals u bla bla bla, imma dejjem iktar tisħon u tkisser. Il-għala ir-Russja superpotenza ħadd ma jista' jagħmilha xejn. Waħda mill-fatturi li nisba jikkalkulaw xi hija l-kesħa tremenda tagħhom. Ġifieri, soldat Amerikan li mdorri ġo Florida bit-temperaturi 30 u 40, jekk ħatwadbu ġo Siberja, ħajmutlek mill-ewwel biex jiġġieled. Mela r-Russja hija impenetrabbli ħabba il-pożizzjoni strateġika ġeografika fejn għalhekk qedlek il-gwerti tarhom mill-aspett tard fejn jinsabu. U anke l-mentalità tar-Russi mġienen. Apart il-mentalità tagħhom huwa cold-blooded, imma dik għall-Balkani kollha hekk, don't worry. Imma geographically speaking, kif edha r-Russja, miex easy tattakkaħħa, ma kif ħat inżel boots on the ground ġo dak is-snow u s-silġ. Aħna l-Maltin. Sissa għalla Novembru mendu kważi ħaj spiċċa, għadna biex xorsu l-komma qasira. Timma ġa taqbad l-armata Malti għatwadda ġo Siberja minus 30. Xemur lek il-Malti, imur, joqgħod jifriża. Issa l-Amerika ta' dik qatt ma tistirbaħi dak il-gwerra. Tista' twadbilha r-rockets, il-missili ma tista' qatt tidħol tinvadija personali. Għax m'għandix il-manpower trenjat u preparat. Allura, min qed jgħinha f'dal każ l-Amerika? Il-greenhouse effect. Għax qed ix-xogħli is-silġ, it-temperatura qiegħda tisħon naqa', allura dak l-extreme weather ma jibqax kontra daqshekk minnu preparat meżeba mill-Ewropa biex tattakka. Tinsiex daw min ikunu il-brains tal-gwerer, daw ma jġudikawx gwerra qalbi fuq il-5 snin li ġejjin ta' imperu jdum 1000 sena. 500 sena. So l-Amerika tara di next 1000 years. Daw l-istrateġiji li tkun qed tibda toħloq da mhix biex tgħid isma' sal-aħħar tas-century nkun avanzajt saw, da tkun qed tari long plan kbir. Ta' jekk eżempju inħalli s-silġ li għandu opportunità kbira li issa nistaħħa jista' jkunu preparati iktar biex jersqu għall-gwerra ġol Russja. Ta' ikun jaraw l-affarijiet. Ta' jkun xed jifhimha miskin il-polar bear sa m'għandux fejn joqgħod. X'ippurtom? Kieku jippurtom mill-aspett umanu mill-imħabba u l-kompassjoni tu start ma jħolqux il-gwerer. So, billi kien hemm l-ambjentalisti jmorru jqogħdu jferfru l-bnadar, again bandier oħra. Sewwa, dok ma jinteressaħħom żara. Li jagħmlu huma qed jaġġlu l-proċess tan-natura. U met jaġġlu l-proċess tan-natura x'jaqbilha f'dal każ l-Amerika? Kif ħadd attakka r-Russja minus 40 degrees kif? Tattakka bir-rockets, imma meta tagħtu xejn bir-rockets, tkissirlhom il-bini l-infrastructure all right, imma m'intix ħadd toħodilhom ir-Russja. Trid tinżel din boots on the ground. Hekk biss tikkontrollhom l-affarijiet. Issa, minn dal-aspett il-climate change u l-greenhouse effect qed jgħinu il-proċess biex jitħaffef biex issilġu dawk it-temperaturi Russi jinżlu għan normal. Dan nies mhux ħajfhmuhom ta' ġifier jgħidu l-alla x'inti x'kemm timmaġina affajtu hekk imma għalfejn ivvintaw dal-aħħar 30 sena kif jimmodifikaw it-temp. Għala. Biex jagħmlu x-xita ħalli jsaqqu l-agriculture. Imma di tat-temp ilha ħafna. Iwa imma għalfejn ħolquha tat-temp, għalfejn ħolquha. Tat-temp dik hija tradizzjoni antika li anki l-American Indians kienu jużawha. Żomm. Jien qed nirreferi llum hawn sistemi apposta. Sewwa. Li toħloq il-maltemp. Li toħloq il-maltemp is-sajjetti biex iġib ix-xita fuqek. Old practice dik ħafna. Imma għax tħalt fiha, ġifieri. L-Indjani eżempju kif kienu joħolquha l-Indjani tgħid 500 sena ilu meta tgħid.
eluf kbar ta' sena. U kif kienu joħolqu għadi biex jimmodifikaw it-temp? Mill-lider da kienu jagħmlu xi kimika u kienu jagħmlu ġol borom u wara xi jum kien borom kbar ġifieri u wara xi jum kienet tiġi x-xita u tagħmel ix-xita. U mbagħad addattaħħa wieħed u beda għal crops għax ma kellhomx kien għamel żmien ma kienx qed jagħmel xita tistgħu tfittxuha tagħdi. U kien hemm dan hawn senator u qabad il-dan qallu sma' qallu rridek tagħmel ħafna xita dulluvju. Fimt? U tawħ xi flus. Il-dan u għallhom xar ieħor dulluvju ħajkelkom u mitu xi 8 min-nies. U issa jużaw l-Arabja Sawdita, infatti l-Arabja Sawdita kultant żmien jagħmlu perjodu pereżempju llum xita għada le, llum xita għada le. Tal-lum orrajt naf, imma din hemmhekk ġejja. Di tal-Indja 7,000 sena li 5,000 sena li mhux ħan nidħol fija għax ma nkunx naf. Ma nkunx naf. Out practice. Però fuq tal-lum nista' ngħidlek, fuq tal-lum li jimmodifikaw it-temp illi wieħed mill-main reason tiegħu huwa parti li ta' parsi biex jgħinu l-agrikoltura u hekk, imma huma propju biex iħolqu storms kbar biex fejrdu jinvadu qabel tgħaddi l-maltempata biex huma jkollhom ċans jersqu. Bħalma kienu jagħmlu fil-Vjetnam fil-Gwam. Tifhem ġifieri. Hekk dħalt fiha jiena. Huma strateġiji daw tal-gwerra issa. Mela dik hija tkellimna fuq il-gwerra. Issa fuq ir-reliġjon tkellimna li huwa kazzata prima min jippretendi l-Vatikan jiftaħ il-bibin għal fqar bla bla bla. Sewwa, politically tkellimna għax hekk mhux ma dal-partit ħajmur mal-partit ieħor. Issa min da kollu imma mill-gwerer mill-Masons, fuq il-Masons ma tantx tħallna. Il-Masons sewwa bħal kull grupp ieħor law fid-dinja. Inti ssib min jużalek il-kunċett tal-możonerija tajjeb. U ssib min jużax għal pjanijiet personali tiegħu, ħalli ma nsejjaħlux ħażin, għal pjanijiet personali tiegħu. Issa, għandek kunċetti tal-możonerija fejn tidħol l-imħabba l-kompassjoni, ir-rispett, il-lealtà, eċetera, eċetera, huma affarijiet tajbin ħafna. Issa mbagħad hemm min jużaħilek bħala grupp biex jistanaw. Kullu ma ngħidu xejn ta' barra minn hawn. Ġifieri biex ħok li dari minn ħok tiegħek. Pero dis seħ f'kull, meċa għandekx għalfejn tkun fil-mazzonerija, bux kull ħattek jagħmel. Fil-partiti politiċi kull ħattek jaħdem, tipo inti minn tagħna, laburist, mela li qed nagħmlu il-pjaċir, inti ta' kontrina, nazzjonalist, żiggi naqdik, ġifieri m'għandekx għalfejn toqgħod tipponta subajk bil-fors lejn mazzonerijak, ir-reliġjonijiet daw il-fazzjonijiet iżżal li tifaqsu ħin kollu jisom alla qattusa ħobla ħin kollu tferrex. Kulħadd tiegħu tajjeb, jekk tkun membru magħhom, okej jaqbżu għalik. Jekk tgħid xi ħaġa ma tkunx membru tagħhom, jieklu kollha. Ġifieri daw is-so-called ta' kif jaħdmu jgħidu il-Masons jaħdem kulħadd. Biex kulħadd hekk jagħmel. Jekk bniedem jitla l-qorti xi prova jagħmel, kemm jista' jkun jara l-min jaf. Biex ikellimna għal dak, kellimna għal ministru, kellimna għal dak fejn jaħdem, mhux kulħadd sebtu biex issib ġob bniedem mal-gvern. Xi jagħmlu ħafna min-nies? Kjuwiet sħaq meta taqrob l-elezzjoni biex jirrikattaw bil-vot. Isma' daħħal lit-tifel u ntik il-vot ta' 5 min-nies. Ġifieri, meta n-nies joqdu jgħidu għax iż-Zionisti, u għax il-Lut, u għax il-Freemasons, u għax l-Illuminati, għalhekk qedlek fil-bidu, fid-dinja żgħira tiegħu kulħadd hekk jagħmel bħal daw in-nies. Id-differenza x'ma jkollokx inti, iċ-ċans u l-opportunità li għandhom huma fejn jinsabu. That's all. Imma fid-dinja żgħira tiegħu kull bniedem hekk jagħmel. Jipprova jfotti fejn tidħol it-taxxa. Ħanejdlek ħaġa ra, fejn tidħol it-taxxa, naħseb jiena kulħadd jgħid tara jiena lajt 100 lira. Ejwa ta' 100 lajt. Il-teksjani fuqa. Theoretically speaking, ekkeda, imma min qed jara dal-video, il-podcast li nintellaw, min ikun eżatti 100% juri eżatti l-liħ tiegħu, min jagħmilha? Min? Laqqas iktar bidem qaddis li jgħid li ħallas it-taxxa kollha x'imkien tifotti. Forsi qasu stess ma jkun jaf ma jkun tifotti x'imkien. L-inkam tiegħu min jiddikjaraħ kollu. Min? Ġifieri, meta bniem qed jipponta subajh lejn dawn l-entitajiet għall-Matrix, kun naf li inti fid-dinja żgħira tiegħek tagħmilha dik il-Matrix. So, l-ewwel parti kienet biex nissimplifika li l-Matrix biex kif jaħsbu, jissu għandek xi qarnita minn fuq biswaba hekk imqabda ma' moħħna u bla bla bla, imqabda ma' moħħna għax aħna rridu li l-Matrix teżisti, għax kull bniedem li hawn fid-dinja ossessjonat bil-flus. Ossessjonat bil-ego, ossessjonat bil-power. Trid teħles mill-Matrix, oqtol l-ego ta' ġofik. Waqtol is-sens ta' power minn ġofik. Ma
għax parti mis-sistema tal-Matrix. Fuq dil-Matrix qed nitkellem jiena, basal fuq Matrix oħra dal-waqt. Ġifieri fuq il-Matrix materjali li l-bniedem joqgħod sejjer għaliex ġabuna skjavi tas-sistema, skjavi tax-xogħol. Iwa right, itlaq minn da kollu. U teħles minna. Imma int fil-vera tixtieq tagħmilha jew imbagħad x'kien toħroġ fil-weekend tixtieq il-ħwejjeġ bid-ditt eżatti jew biex turi l-infaq jersey 300 euro. Għal-Madonna jien noħroġ f'tax-xogħol. Iwa imma trid xintit, imma d-dinja taħdem b'sajan, titpapoċċi kollu d-ditt hawnhekk l-infaq 1000 euro. Issa jekk trid hekk, mela inti tixtieq tkun parti mill-Matrix? Qed tifhimni. Jekk inti tixtieq karozza kemm taqdik u nfaq 2000 euro mod. Imma jekk trid karozza li x'kien tmur ġonni siqgħu jħarsu lejk, trid tonfoq 40,000, 50,000 jew 100,000 illum il-ġurnata. Qatt meta jgħidlek li ma karozza tixtri, meta tiġi l-ebda gvern jew Illuminat, jew Freemason, jew bank, jew jgħidlek isma' int ixtri Bugatti Veyron ta' ħaturi kemm inti bully. Tagħmilha inti u tella r-ritratt tifraħ mill-lew kadek għastrajt u ġo showroom inti tkun tifraħ li go tiegħek u qed jifraħ. So dal ħafna ġen li kulħadd il-Matrix x'inhi tagħmlilna. Le il-Matrix min tagħmillek xejn. Int qed tippermetti għax tixtieq tkun inti parti minn dik il-Matrix to start with. Qed tifhimha din il-ħaġa. Issa. Mela, min da kollu imma? Min igawdi? Min gawd eżempju minn 2000 sena sħaħ ta' tagħlim? Illi ir-reliġjonijiet l-iktar kbar law fid-dinja jagħmlu ħaġa kollha komin, l-Iżlam, il-Kattoliċiżmu, daw il-Pentekostinja li naraw ħin kollu jfaqsu l-Evanġelisti, kollha jgħalmu kontra l-gejs. Alla ħalaqhom mara u raġel biex ikollok it-tfal. Issa bidlu l-verżjoni, imma l-Kattoliċiżmu sa nispjegalek għalfej. Għalfej tidaħlu għom issa. Titul full business. Le, hemm trikk ikbar minn hekk. Nibdew naraw reklam fuq il-pakket tal-ħalib ħalwan. Ħaniġilek din nibnijilek din. Mela, min stana minn dakollu? Min stana mill-biża tal-bniedem? Fejn tidħol il-politika, fejn tidħol ir-reliġjon. Daw l-aħħar eluf ta' snin min? Għax Konstantinu fit-325 meta għamil konċu ta' Niċeja. U l-papit li kien hemm jgħalmu dat-tagħlim daw kollha mietu għexu 50 sena, 70 sena u mietu. Mela huma jgħidu f'ħajjithom daw stanaw ħafna. Dawk is-70 sena imma mietu bħal kulħadd. Ngħidu kien hemm ir-Rothschild families li meta bdew il-bankiera daw għexu 80 sena u vera ħatfu d-dinja taħt idejhom imma mietu. Mill-festi, festa ta' tradizzjoni wara tradizzjoni, masri li wara masri tal-politika, kien hawn Prim Ministri tajbin, għamlu 20 sena u mietu. Min da kollu imma l-lembut fejt jaqa min vera qed igawdi minn daw il-Matrix iż-żar fid-dinja inenaċċel fl-aħħar fejt jaqa da kollu min qed igawdi minn da kollu min. Mela ħanidlek meta igawdi minn da kollu. Min da kollu qed gawdi min imexxi vera did-dinja, Mother Nature. Diħat mu ħajaqbel miegħi għax hija triki ħafna. Mela, Mother Nature sewa, ila teżisti 4.6 billion years, kemm teżisti l-pjaneta tagħna. Issa. L-ewwel ma jrid jifhem illi Mother Nature hija entità fija nfisha, it's a wisdom thing, għandha l-consciousness intelligenti. Kif nafu dil ħaġa? Mela, aħna prodott ta' Mother Nature, aħna ma ħalqunix with all respect Alla, kif hemm fil-Bibja, jew whatever, aħna ħriġna bħal kull kreatura oħra li hawn fid-dinja tagħna. Min species għal species għal species għal species. Issa. Evoluzzjoni. Issa. Jekk tmur way back 4.6 billion years meta beda kollox, il-pjaneta tagħna kellha jsu pjan kif ħadmet. Għalfejn. Għaliex l-ewwel di, inti beda tkun ħa tagħmel dar x'tagħmel. Tibda mill-pedamenti tiegħek, u mbagħad tibda mis-sistema tan-netwerk tad-dar, l-ilma, d-dawl u dawn l-affarijiet, u mbagħad fl-aħħar ġib il-finishings. Mbagħad fl-aħħar jidħlu n-nies fija. Issa, Planet Earth għamlet pratikament l-istess ħaġa. Ġifieri l-ewwel bdiet raġġ kellha bżonn materjal. U ġabitu da permezz tal-kometi u l-asteroidi bdew jaħbtu ġo fija. Panspermja. Eżempju l-ilma kif ġi fid-dinja l-ilma ma ġiex Alla u ara ilma u twilet l-ilma, imma glaciers kbar ta' silġ għaddejjin f'asteroids u kometi u jaħbtu u tiġbidhom id-dinja bil-gravità. U dawk bdew jinħallu mbagħad u jsiru għadajjar għalhekk sakemm jaqgħu bdew jsiru l-bħra tagħna. Da kollu ħa miljuni u miljuni ta' snin. Issa, kellha bżonn whatever, iġbed asteroid, iġbed kometa, iġbed buput, iġbed u dejjem jibbombardjaw id-dinja. Ma dak huwa r-raw material li bdiet timporta hi mill-univers biex niftiehmu. Issa. U mbagħad bdiet tikkulja. Ġifieri il-pedamenti tagħha bdew formatu l-pedamenti tagħha l-pjaneta.
U bdiet tara li jkollha di right temperature. Xit-temperaturi fil-bidu ma kinux kif nafuhom aħna. Qas il-ġurnata ma kienet 24 hours, kienet biferm qasira għax kienet tispidja ħafna iktar fuq l-axis tagħha. Issa qas il-qamar ma kien bl-istess distanza li għandna kien iktar qrib. Jista' jkun li l-qamar kien pjaneta oħra u nħabtu ma' xulxin. Dik hemm dik it-teorija tat-Tiamat li ħadmet pjaneta ġiex pjaneti mbagħad bid-debris tagħha nħoloq il-qamar. Issa, mbagħad mal-miljuni ta' snini l-ħajja bdiet trat xira the right temperature għandha l-land hemm il-baħar bdiet il-chemical soup tagħha l-laboratorju u bdiet tħawwat. U bdejna bl-ewwel forum ta' bakterja fl-ilma. U rat li hemmhekk hemm suq kbir. U dil-bakterja naqa bdiet tifforma f'ħud żgħir u mbagħad bdiet toħroġhom il-vertebrate jgħidula x-xewka l-ispina tad-dar minn fejn imbagħad oriġinajna aħna. Sakemm miljuni għaddejjin, miljuni trial and error fil-laboratorju tagħha di, sakemm telew ir-reptiles. U fuq l-art evolvew is-siġar u evolvew il-pjanti. Fil-bidu kellna l-mushrooms. Mbagħad is-siġar. Whatever, kien hemm x'kien hemm. Għax inti il-mushrooms huwa bażi solida, fertilizer tajjeb. Ekku. Issa, u sakemm waslu xeba species fid-dinja mbagħad bdew ġejjin id-dinosaurs samlu 150 miljun sena għaddejjin, u mbagħad reġgħat id-dinja li jisma' bid-dinosaur ma ħana imkien, ġibda from scratch. Paħħa asteroid. Issa, dik l-asteroid ġibditi xi intentionally. Jew ġiet li x'kombinazzjoni b'talmet minn hemm il-pjaneta. Għalfejn talmet. Għaliex wara li d-dinja inqerdet 90% jew 95% ta' kull makinaw jeżisti, qalet u qalet għawrna x'ħan għamel. U bdiet bid-diversification tal-species. U bdiet bid-diversification ukoll tat-temperaturi u r-razzezz. Madwar id-dinja aħna naraw ħafna bnedmin differenti bil-kulur tagħhom u jgħixu f'extreme weather. Eżempju, jekk bnedem jitla' lejn in-Nord jew is-South Poles, isib ftit nies jgħixu hemm, ftit. Għalfejn, għaliex id-dinja mhijiex sejra lejn l-ice age, imma sejra lejn global warming. Mela iktar li ssib nies jgħixu fl-equator u f'iktar pajjiżi sħana ironically. Għalfejn da għamlitu. Għaliex in-natura dejjem tara l-qudiem bl-eluf ta' snin bil-qudiem. Issa. Mela, indunat illi jisma' issa wasal ċiklu ieħor li tisħon id-dinja. Issa ċejna l-bniedem bil-greenhouse effect u whatever dak kollu taħt il-pjanijiet tan-natur, issa nispjegalek għalfejn. Mela, in-natura qalet tara, il-bniedem abjad Ewropej m'għandux ċans li survive 3 degrees, 5 degrees extra fit-temperatura, ħajmut. Mela allura di fil-chemical soup tagħha kellha bżonn tħaltu kemm jista' jkun fast malajr mal-bniedem skur iswed. Għalfejn? Għax il-bniedem iswed ġa adattat għal dawk l-extreme weathers ta' sħana. Issa, u hemmhekk bdiet il-migration, kif tiġri b'kull annimali ieħor li hawn fid-dinja l-mammals, dak li aħna llum il-ġurnata nsejħula immigrazzjoni illegali. Ġifieri, jiena u inti nistgħu morru kemm trid fuq il-vapur noqgħdu sejrin bil-bandiera patriotti u patriotti għax in-natura tgħidlek isma' sabiħ qalbi. Isma' jiena qalaw boj, għandek 70 sena, jiena l-oxxi minnek. Għax jien qed nara problemi ġejjin tad-dinja, il-bnedem abjad he won't survive in the next 200 years, il-bnedem iswed minn ġo savannas tal-Afrika dak ġa demmu lest u l-ġenetika tiegħu preparata, ħan immixjhom ħi flimkien. Ħalli l-next breed tagħhom it-tfal li ħajtwildu l-generations ma niġix estint kif ġrali fl-istorja tal-passat, allura qed timmixja daw il-generations il-ġodda. Issa, biex il-bniedem abjad jaċċettahom daw l-affarijiet għaliex konna razzisti, sewa lej s-suwed u lejn li nistakarna John School, x'tagħmillek tibda tgħaddalek il-psike. U bdiet taħsbilha dal-aħħar 200 sena meta beda l-istim u ż-żejt. Id-dinja indunat x'ħajġri mhix fidila għax ixebet id-dinja tgħaddi minn katastrofi wara l-oħra bil-vulkani eżempju. Kien hemm żmien fid-dinja biex ikunu jafu n-nies miljun ta' snin ilu fejn il-vulkani tad-dinja kważi kodin aktiv kollha u d-dinja ġiet kollha cloud waħda. Ma jista' jgħix xejn bil-carbon dioxide li jkun hemm fl-arja. Allura dawn l-affarijiet il-natura talmithom tru l-experience tagħha. Jibda niżellaġtu bix-xita u kollox, allura x'għamlet? Meta rati li l-bniedem issa għandu l-istim fidu iż-żejt. Sewa taf li ħajoħloq xaba carbon dioxide fl-arja ġej pampjaħ. Mela allura qalet isma'w għandi problema kbira jena bil-bnedem abjad, għax bla ma jaf ħajoqtol lilu nnifsu bil-sħanat. Allura bdiet toħloq biex il-psike bajda tal-bnedem abjad titilqa il dik sewda. Kif? Billi bdiet eżempju bl-ewwel gruppi li jaqbżu drittijiet tas-suwed.
Tibdielek eżempju bil-mużika, l-entertainment, il-rappers, il-soulful music, bda ma jinnu taħħomx, da kollha jkunu tricks tan-natura. Biex jibda eżempju footballers fil-Ewropa kienet kollha footballers bojot sa 40 sena ilu f'daqqa waħda issa it-timi ġew kollha suwed. Il-nies li jagħmlu suċċess f'Hollywood fil-films, da kollu ġi xiftit fl-aħħar 50 sena. Il-bidem ma jindunax għalfejn f'dal-aħħar 100 sena kien hawn dal-movement kbir favur is-suwed. Dak ikun kollu fueled minn taħt u puxjat minn taħt minn madre natura. Il-għala ħalli l-bniedem abjad jilqaw il-bniedem iswed fil-psika tiegħu, il-ġifieri il-mara l-bajda tilqa l-raġel iswed illi jisma'. Ir-raġel iswed mhuwiex inqas mill-abjad imma kemm bi successful tu. Għalfejn, għax il-mara meta titwielet mill-aspett ta' natura, kif żatt twildet u kienet mara l-parti tagħha, dik tidħol f'competition man nisa kollha tad-dinja bla ma taf b'mod subliminali biex taħtaf l-aħjar sperma possibbli biex ikollha l-aħjar baby. In-natura hekk taħdem. In-nisa ma jafuwiex di taġgħu moħħhom, jiġifieri di ta' fejn tenfasizza ruħha l-ħaġa meta nisa jibdew jibbiċċjaw il xulxin għal xejn bla bda raġuni, jiġifieri taqbad 10 nisa. Twaddabhom fejn xulxin fuq stage u titlaqgħhom hemm. U jibdew jiflu l-xulxin hekk. Jiskenjaw il-xulxin. U tgħid imma ħanina daw. U jibdew qas jafu l-xuxin. Għax kien hemm waħda eżempju iktar formata u seksi u sabiħa u jgħaddu eżempju 10 riġiel bil-karozza u l-attenzjoni tmur fuq dik mhux fuq l-oħrajn. Jinaqdu naqaf li ymkien tnejn minnhom jew tlieta. Di x'inhi taħseb li x'inhi aħba. Astafa! Dak ġej, dak l-istint matern tal-mader ħud poġġitu n-natura ġol mara apposta. Biex tidħol f'dik il-competition spjetata li jisma' jien irid naħtaf l-aħjar possibilità sperma. Ġifier mhux trid tagħmel xi ħażin il-mara hija l-istint. L-istint min għamilulna tan-natura, in-natura. Issa, ħalli ma niżvjax is-suġġett. Mela, in-natura x'għamlet dal-aħħar 100 sena ħolqod daw il-qrati favur is-suwed. Il-liġijiet ħarxitom kontra min ikun razzist, imma daw preparatom għalfejn qabel ma kienx hawn daw it-tip ta' evolviment. Għaliex radda żobb ġej in-natura. Allura biex il-psike tal-mara Malti tal-mara bajda tilqaw ir-raġel iswed għalfejn għaliex il-mara trid raġel champion. Għax fil-ġenetika tagħha il-hunter gatherer tagħha r-raġel kien successful kemm hu kapaċi jmur jikkaċċja barra u jġib li kella l-provider tajjeb għall-familja. Mela fejn qabel is-suwed kienu dejjem trattati ta' skjavi u you are nobody. F'daqqa waħda qalbita tal-folja il-karnaġġjon iswed in-natura fl-aħħar 100 sena u ġabithom li huma l-aħjar rappers fid-dinja, kantanti, R&B, fil-Formula 1, kullimkien daħlu u kullimkien rebħu fil-boxing, fil-sports, fil-wrestling, fil-golf. Tinnotom daw l-affarijiet, niswa ma jinnotawhomx daw l-affarijiet. Imma dak għamlitu biex il-mara bajda fil-psike tagħha tgħid le żomna jnek ikolli raġel iswed, ħej kien bi successful ukoll ara Tiger Woods, ara Mike Tyson, ara Denzel Washington, ara Will Smith. Qed tifhimni kif din natura ma tkunx in-nies ma jkunux jafu li l-Matrix propja dik. Issa l-bniedem għandu żobb kbir l-ego. Għax l-ego tiegħu il-bniedem ma jirrealizza qatt illi hu ħareġ minn Mother Nature. Inti bniedem meta jitwielet xiġri meta jitwielet. Prattikament tagħmillek hekk in-natura, tgħidlek ismejja law inti boy jew girl. Jekk għandi klon ta' 70 sena atoms. Ġisem jekk maħluq minn atoms. Ħantik 27 billion atoms daqshekk jifforma bniedem. Daħanti għal 70 sena sabiħ. Oqotaw, għamil li ħanejdlek jien, xħed tiġi biex tmut, ħalli kollox hawn sabiħ u itlaq mal-oħrajn. Issa minn da kollu min jigwadanja, mhux intu jirex tħammudu ma nħallu xejn warajna, ma nħallu tfal. Fimt? So, min jigwadanja bil-biża tal-mewt. Il-reliġjoni tkin kollu tbeżżak mill-mewt. Min? In-natura. Għax inti x'tagħmel biex timmortalizzalek innifsek, la taf li ma tistax tgħix għal dejjem, tipprokrea. Ħanħalli sa tfal, ħanħalli l-wir ta' tfal. Mhux għall-familja naħdem u mhux kollox hekk. Biex il-ġinti tħossok li int ħatmut bħala bniedem, ma parti minnek għadha tgħix ġo tfal. Ir-ratio naqas imma ta' imma l-population splodit. Il-Maltim naqas tfal, imma fid-dinja l-population tleħ 8 billion rekord. Issa, il-forti tar-reliġjon kien u għadu illi inti biex ġib it-tfal fid-dinja bil-fors maraw raġel jkunu mill-gejma kien ħadd ikun xejn natura.
Għalhekk ir-reliġjoni tad-dinja kważi kollha kienu all out spjetati kontra li tkun gay, ħafna nies ma jifhmuwiex. Għalfejn għax behind them to fuel that philosophy kien hemm min natura procreation. Daw in-nies ma jifhmuhomx għalfejn l-iktar successful reliġjonijiet huma propju li jikkundannaw li tkun gay, Iżlam u Kattoliku. Għaliex daw kienu l-pioneers biex jgħinu l-mother nature għal procreation. U issa xinti l-ewwel li issa jaċċettaw il-Knisja u l-Vatikan li tkun gay u tista' tkun welcome fil-Knisja, għalfejn. Għax dal-aħħar 50 sena issa ma għandek bżonn mara u raġel biex ġib it-tfal, imma t-teknoloġija tippermetti bl-IVF, cloning, eċetera, eċetera, li tista' tkun mara waħdek illum u xorta jinġektjawlek l-embryo u l-insemination u tagħmel it-tfal. Imma Mother Nature ma kellix dik it-teknoloġija minn 50 sena ilu qabel, kellha bil-fors bżonn ir-raġel u mara biex isir akkoppjament, mela allura l-filosofija kienet ħarxa ħafna, strict. B'daw it-tip ta' filosofiji minn gwadanja il-Papa miet, il-Qassis miet, il-Kopja ta' kizmin mietet, imma t-talim baqa' dej, it-talim iggarantixxa li jiġu tfal. Għarissa, għanizza ma jifmuwom, xarfej il-Knisja ta' ssir lenient, tgħid mhux għax tibża l-Knisja għand 2000 sena storja u daqsdak ġitu rikketzi bajdi il-Knisja tkun tkunu tafu. Illi hija l-iktar ħaġa sinjura law fid-dinja. L-iktar artijiet li għandha huma tagħha, l-aqwa mużewijiet huma tagħha, l-aqwa shares li hawn fl-armamenti u fid-depp u f'kull imkien huma tagħha. X'ħadd tagħmilha l-Knisja? Mhux ħadd tibża minn Riki, jew minn Sajan, jew minn whoever jgħid jipprova jgħidx il-Knisja, x'ħadd tagħmluha xejn il-Knisja nsewwa. Sewa, l-Knisja tgħallimet imma għax il-Mother Nature kienet minn wara, tużaħħa dejjem bandiera kif xtaqet hi. Daw it-tip ta' reliġjonijiet kienu feroċi ħafna fuq li tkun gay, propju għax behind it kien hemm l-iskop ta' Mother Nature. Issa x'Mother Nature ma ċanda bżonn it-talim tal-Knisja biex iġġib it-tfal. Issa qalbet fuq id-drittijiet tal-bniedem. Infatti sar shift f'dal aħħar 50 sena. U n-nies ma jinnutawhomx dawn l-affarijiet għalfejn għamu iktar il-human rights il-humanists mill-reliġjonijiet. Għaliex issa humanists jagħtu lok il-procreation tista' tkun garantita relevanti l-gender, l-orientation sessuali tiegħek, sorry. Fimt, billi inti tkun lesbjana, b'xorta tista' ġib it-tfal. Issa x'għamlet Mother Nature, tru r-reliġjon ukoll. Kien hawn nisa li kapaċi jkollhom it-tfal, però mhumiex good mothers, ma jafux how to raise children. Hemmhekk daħlet il-kunċett tar-reliġjon bis-sorijiet u l-kunventi u s-seminarji dawk x'kienu. Mux child care centers bil-pulit. Ġifiri, inti jiena mara u raġel, tajbin biex ikollna tfal, pero care l-esta vera, nis stradikati, nis xżiena biex irrabbu tfal u kollox. Mela, il-gvern joħodomna, jew il-liġi toħodomna, jew aħna stess, il-ġenituri taqbdu mur li situn tuħomlum. U dak hemmhekk where it kicks in is-soru, in-nan. Il-kelma nan ġejja minn nanna. Ma tantx jifhmu għadi li kienu l-ewwel kunċetti ta' sorjiet Buddisti daw, tmur way back 2000 sena ilu. So, mela dik il-mara illi ma stax ikollha tfal, l-instinkt ta' motherhood tagħha ma xorta taqtaw billi qed tadotta in a nutshell. Dawn huma kollha affarijiet in-nies dawn mhux ħaqblu miegħi ħadd ġifieri, għadha tkun vera tara in-natura bl-infrared biex tifhimhom dawn l-affarijiet. Imma dawn it-tip ta' reliġjonijiet, dawn it-tip ta' gruppi, eżempju, għalfejn l-sports kiber. Ħana millek dal-eżempju qabel, mela jiena rabbi l-klib. Meta jkolli kelba ħadd isħon jiena, u nkun irid nammara ma' kelb, jien iddeċiedi ma' min ħanammara. U di niftijem eżempju miegħek nara lek kelb sabiħ ngħidlek Sajan, isma' tammari l-kelba meta tisħon li tgħid li ġiba mhix problema. Jgħaddu xarej, naraħħa tisħol inċempillek ngħidlek Sajan, dik saħnet ta'. Mhux jħana mara. Ejja għalhekk kelb li jkollok. Tgħidlek inġibielek Sajan, tgħid li wejja da fl-erba' l-garax. Isir l-għada fit-tlieta naqbad il-kelba ngħid irkeb. U di tifraħ jesħa jħodni dawra jerġa' sidi. Jiena nsuq għall-garax tiegħek, nasal inħabbatlek, tiftaħ il-bib inti, u jaraw il-xuxin daw. Jaqbad il-kelb tiegħek mill-ewwel ixomma il-lallu disħuna. Pummu jibdew jitamru daqshekk kulesti u ħabbilha. U nitlaqlem ngħidlek thank you Sajan, mbagħad intik ġeru la jkolli jew inħallsek. Immorru d-dar lura u l-kelba tiegħi tmur titkellem ma' sħaba l-klib l-oħra. U tgħidulhom hawn astem minn kombinazzjoni ħadni dawra sidi. U ltqajt mar-right one tiegħi jew qabatu stuprani ta' ħabbilni. Il-kelba qatt ma tkun taf il-verità. Imma jiena u inti kellna a detailed well plan għall-kelba. Anka saħansitra jiena ma x'papis xtaqt li jiġula ma li ma kelbna mara.
Issa, aħna nibridjaw hekk kollox il-ħut, iż-żwiemel, il-baqar, il-klieb, il-tates, kollox aħna nibridjaw hekk la safar. Però ħabba li gowtan aħna ma jgħaddilniex minn moħħna li bħal maħna nibridjaw kollox. Mother Nature tibridjana wkoll kif. Għalfejn il-politika u r-reliġjon huma l-iktar affarijiet li baqgħu dejjem b'saħħithom, għax dawk huma the perfect ideal place ta' gallinari. Inti għandek political parties x'ħajiltaqgħu hemmhekk nies. Knejjes x'ħajiltaqgħu knies. Mużewijiet x'ħajiltaqgħu nies. Skola x'ħajiltaqgħu gruppi ta' nies. Klab tal-futbol x'ħajiltaqgħu gruppi ta' nies. Il-gruppi ta' nies iservu ta' gazzelli għal Mother Nature. Ta' gruppi. Fejn? Meta jiġi the right time mbagħad biex bniedem jakkopja ruħu, isib mill-ewwel the right one. Ġifieri, inti għandek hekk raġel u mara sewwa. Fin-natura tiegħu raġel ma jkunx ixtieq li jidħol f'dak l-intrigu kollu ta' familja, insija minn rasek. Kollok taqbad raġel f'sensih. U s-saqsik tgħidlu sminti trid li sa 20 sena titgħarras mal-istess mara minn issa kemm tmut ikollok taqsam sesswalment magħha biss, ikollok it-tfal u ma tagħmel xejn iktar f'ħajtek ħlif ma' dik il-familja. Jgħidlek inżeggek għadni żajtant kieku u hija raġunalek hekk. Imma Mother Nature taf li b'dik ir-riżi mhux ħadd ikkontribwixxi tfal, allura x'installatlu l-raġel? Installatlu l-era, il-possessività li jkun violenti fi kliemu u anke bidejh. U li jkun kemm jista' jkun narcissist. Dik ma jifhmuwiex in-nies. Għalfejn ħafna nies jgergru illallu nar taf kemm hu narcissist il-boyfriend li kelli i wallahi jbierek in-nies kollha nitkellem magħhom jiena kollha narcissist kienu l-boyfriends tagħhom. It-trikki jetaw illi jekk raġel ikun qed jirraġuna kif suppost mingħajr lejra u mingħajr hekk, jgħidlek li ħanoqgħod tranquill ħif ħajti ma rridx inkwiet. Il-għala, mhux għax il-familja hija xi ħaġa ħażina, imma l-familja balla inkwiet. Taħdem iktar biex ikollhom il-flus, l-inkwiet li jġibu lek it-tfal, daqqa bil-mart, daqqa bil-inkwiet li jidħlu fihom, il-long se tidħol iktar fihom. So minn dak l-aspett tgħid jiena ġejtniex 70 sena 80 sena x'ħanoqgħod nidħol f'dak kollu. Noqgħod ingawdi d-dinja. Mhux hekk? Imma għax li r-raġel in-natura Mother Nature daħlitlu fih installatlu fih is-sens ta' orgolju, ġifieri li ara xa abbejt jien. Il-trophy girl biex niftiemu, il-sens ta' manipolazzjoni ġifieri. Raġel, jekk jara li l-mara tiegħu ediduha ħafna rġiel oħra, u iktar jitrattaħħa tajb il-mara ħalli jiksibaw, ħalli b'dak it-tim ta' rġiel li hemm rebaħaw. Ikun qed jagħmilha mhux għax vera u bil-fors huwa daqshekk bniedem orrajt ma' mara, imma biex jiksiba bħal kif pereżempju meta konna żgħar konna nxu l-karozza meta nagħlqu 18 sena mhix l-aħjar karozza. U minn mbagħad jagħmilha naqal spoiler u minn ir-rimmijiet u dejjem iżejjen biex ħin niltaqgħu il-pjazza mbagħad issib flaxija kulħadd jiftaħar brixu. Min dal-aspett il-mara raġel jara ħanaqa hekk. Issa x'jagħmel? Jekk jara li l-mara tiegħu tixtieq it-tfal, għax tgħidu nixtieq nrabbi familja whatever, u mhux ħajassekonda, jaf li ħajitlifha. Għax jaf li għaddi tixtieq kollha tarbija fid-dinja u ma jridx. Mela allura jaf li dik ħajitlifha x'jagħmel? Tul l-erosija moħħu jibda jiġi modifikat. Kemm huma ħelwin it-tfal u jkollok naqa' wens la tikber la tixjieħ u jkollok naqa' min idur bik u tkun isek ħanżir waħdek id-dar sakemm naqa' dik fueling minn taħt Mother Nature is-sens ta' ejra li ħadd titlef dik it-trofi kollu ħajgawdija dak u ħajgawdija ieħor, tispiċċa mbagħad tas-sekondaħħa ma' żmien. In-natura ħin kollu taħdem dat tip ta' tricks. Għalhekk fejn jkunu kien hemm daw is-so-called clubs. Eżempju nagħmel events tal-massa. Dak huma l-aqwa gallinari fejn in-nies iltaqgħu qegħdin fis-sakra qegħdin jieħdu pjaċir, ta' naqna sirna nafu l xuxin, bata għamilna dates, u dates they will lead to sex, and sex will lead to children. Daw l-affarijiet in-natura ektarhom xippur tagħha minn Roberta Bela u Bernard Lem bħalissa. Dak huma żewġ puppets f'dejn natura. Fejn taf li ħadd laqqa 20,000 ruħ f'mass meeting u 20,000 ruħ f'ras meeting. Issa x'inhu inti naqblu fl-ideoloġi tal-Labor jew fl-ideoloġi nazzjonalisti. Mela kemm intu rajt noħorġu naqa' u nibdew insiru nafu l-xuxin. Ara n-nies li ltaqgħu fil-parties tiegħek kieku kellhom jagħmlu shoot. Kemm kont tidej. Fil-fatt ħanidlek ħaġa oħra kien hemm min qalli darba. Qalli minn tiriki qalli wise qalli ma tħaltilix il-Mother Nature ma m'għamilx tfal u dak tilhom jiena vera labitni Mother Nature għalfejn. Għax jien għext ħajti ta' għext ħajti ta' Playboy. Ġi daqqa ma dik, daqqa ma l-oħra, bla bla bla. U kissirt ħafna qlub ta' nisa.
Issa, jiena fejn labtem. Fil-logħba ta' ċess ta' Mother Nature jiena kont żiemel importanti fuq qudiem, għalkemm ma għamilx tfal, imma I leaded a lot of women to make children. How? Mela tfajl eżempju tiffanzjani. U tixtieqni vera tagħha nagħmel ġimgħa jien di u ngħidil isma' nieqfu taw u di ksirti qalba jew mxejt ħażin magħha eżempju. Tiġi inti wara ġimgħa wara titkellema kif suppost edukat bla bla, tgħidlek hix differenza da minn dak il-bima li kelli Riki. Dan rajt wanti jara. So jiena dejjem jinservej dik il-karrotta. Fimt kif? Dawn huma tricks li go titnaħħihim, ma tistax toqgħod taħseb li go jintajjeb jien champion. Le, għax Mother Nature fiċ-chessboard tagħha li jużatni it-taħrika biex niftiehmu. Li minn dik it-taħrika mbagħad kien il-pjank li tħabbela miegħek mhux miegħi. Qed tifhimni x'in ngħidlek, fiċ-chessboard ma jinħela xejn, Mother Nature għandha pjan għal kulħadd. Għal kulħadd ħadd ma jaħrabilha minnu dak iċ-chessboard. Fil-fatt ħafna nies meta jkollhom it-tfal, mbagħad ilhom ġodda jisseparaw, jitilqu l-xuxin, u ma jibqgħux bħala familja. Għax l-iskop in-natura laħqitu. Issa laħqitu x'fisem id-drogi li ħadu fil-klabs. U l-alkohol kemm ħadna bass flimkien mela naqblu mela nġibu baby ta' malajr. Jekk bilniex fisem l-sports kemm naqblu fuq it-Taljani jew fuq il-Juventus jew fuq l-Ingliżi. Naqblux fisem il-politika, l-ideoloġija, naqblux fuq ħabba twemmin li għandna għax tal-istess reliġjon. Naqblux ħabba kif nivviżwalizzaw id-dinja xirdu nibdlu d-dinja. Marnex il-nix mer samlu familja zaħira aħna u noqogħdu għalina we against the world. Daw kollha jaqgħu taħt kappestru wieħed procreation. Issa ħaġa oħra. Il-bniem ma jirrealizzax illi aħna jna neżistu hekk dal-aħħar 50,000 sena, 100,000 sena. Imma kien hawn kreaturi qabilna oħrajn daw ħasbu bħan li mjafx qegħdin jagħmlu u ta' fuqhom qegħdin jagħmluhom hekk u l-oħrajn qed jagħmluhom hekk. In-natura daw, ejdu ta'kom issa tejja u tmutu ċaw baj u aħna ħriġna minnhom. Il-bniem ma jirrealizzax li 100,000 sena oħra aħna mhux ħankunu hekk, ħankunu modifikati. Eżempju, ħaġa li bniem ma jinnutax huwa eżempju għalfejn ħafna waste fil-baħar. Eżempju l-plastik. Aħna narawh xi ħaġa li l-allu kif tinħamġu l-pjaneta, imma it-targets ta' Mother Nature mhumiex tiegħu tiegħek f'daw is-70 sena ħajja, il-pjaneta 50,000 sena x'inhuma għal Mother Nature vis-à-vis 4.6 billion years. Jekk taf li Mother Nature għandha bżonn biex il-bniedem taqalaw minn fuq dil-pjaneta u tikkolonizza pjaneti oħrajn, taf li għandha bżonn li l-bniedem itawwal ħafna ħajtu, ġi mhux jgħix 100 sena ma jkollu bżonn jgħix 2000 sena eżempju, biex ikun jista' jasal fuq pjaneta eżempju, jagħmel 1000 sena hemmhekk jaħdem u mbagħad jista' jmut. Allura tara li m'għandux body parts xi biddel. Imma kull ħaġa law fid-dinja mbagħad bħal dal-mikrofon u kollox tista' tibdilha. Tista' tibdilha, il-bidel m'għandux. Issa. Però il-teknoloġiji issa bin-nano atoms jgħidulhom, bin-nanoteknoloġiji, tistgħu eżempju bidem qatajdu jagħmluhom bil-bio jagħmlu l-wheat eżempju taħdem xorta qabdu għalek ma' nervituri tibda taħdem. Mela, hemmhekk il-bniedem qed jiġi modified ma nindunawx aħna. Cyborg. Issa, il-plastik fil-baħar min qed jieklu? Il-ħut. Il-ħut min jieklu mbagħad lura? Il-bnedmin. Mela l-ġisem tagħna wkoll jiġi modified minn dal-aspett minn ġewwa, ma nindunawx imma natura kif taħdem, aħna narmu l-plastik fil-baħar fl-ambjent u l-emmulaw. Dawk in-nutrienti at the end of the day jkollhom il-ħut, il-pjanti tagħna whatever il-fertilizers, blood doċ li bħal taqbadna xeba cancers u hekk, imma qed niġu modified. Mela, 100 sena oħra, 200 sena oħra, ħajkun hawn xjenzat illi ħajkun kapaċi li lilek jibdillek body part tal-plastik u whatever. Għalfejn għaliex il-ġisem ħajkun ilu 200 sena u naqana jdaħħal il-plastik ġo fih, daħħal il-plastik ġo fih, daħħal il-plastik ġo fih, sakemm ġismek jibda jaċċettom dawk it-tip ta' changes. Tifhem? Dan natura ħadd ma jaqbdilha kap tansija. Bħal kif joqdu jgħidu eżempju għax global effect u bla bla bla. Vera bħalissa tkun qed taraħħa hekk l-affarijiet illha se neqirduha. Imma l-pjan ta' Mother Nature x'inhu għal 500 sena li ġejjin jew il-50,000 sena li ġejjin aħna ma nafuhx. Qatt kien jidirlu d-dinosaur illi filli għaddej kollox sew f'daqqa waħda tidħol asteroid. U minn għalek sekk id-dinja issa sem spiċċat u vera xi inqered kważi kollox. Imma murejdlu li minn dak iż-żmien wara kemm fjorixxiet il-ħajja u xi species ġew ġodda bla bla bla. Issa ħnisa dawk id-dinosaurs bħalissa l-Mother Nature. Tgħidilna waqdu hemm minħlew hemm fuq il-greenhouse effect u fuq hekk u fuq hekk. Intom ma tafux x'għandi les tar-razzezz il-ġodda. Jiena għandi punta di vista ħafna differenti mill x'inhu hekk li hija mhix għalhekk qegħdin biex niddiskutu. Eżempju, il-narrativa tal-Middle East
fejn kien hemm nies li ġew ikkuntattjati mhux il-Middle East biss, imma qisha n-narrattiva dejjem ġiet ikkontrollata minn xi ħaġa li tagħmel kuntatt mal-bniedem. Forsi dak li kienet jagħmel kuntatt huwa aħna mill-futur. Le inti ħajdek ħaġa inti tinsix ħaġa li n-natura sewwa tagħmel kuntatt mal-bniedem. Mother Nature tagħmel kuntatt mal-bniedem. Qed tifhem? Ġifieri, jekk bniedem ikollu jmur meditation f'post fejn hemm tectonic forces vibranti ġifieri l-art, għax l-art hija xi ħaġa ħajja din bejn irid jifhimha. It's something alive, Mother Nature is something alive. Kif nafu li l-natura għandha l-wisdom? Eżempju l-fekruna taf li għandha tom lura mijiet u mijiet teluf ta' kilometri lura fejn twildet. Ti m'għandix GPS u m'għandha xejn. Titla' fuq il-bajja fejn kienet twildet, twaddab il-baj tagħha u titlaq. Dawk il-fkieren jixħen ifaqsu jafu li għandhom jiġru kemm jifilħu lejn il-baħar. Ħadd ma jgħod jgħidilhom xejn tihom instructions. La safar il-migration, meta jagħmlu l-migration, jitwildu ġew ġo biċċa bejta. Kif żatt tiġibu l-ġwienak tagħhom jitilgħu fl-oli u jaqbdu vjaġġ mill-Ewropa ta' fuq għall-Afrika ta' fuq. Mbagħad lura. Issa, fejn jiġi eżempju 20,000 kilometru, daw kif ħajsibu triq, għax huma jsegwu l-magnetic field tad-dinja jgħidula. Mela, aħna għandna DNA. Ġifieri aħna għalfejn għandi DNA blu jiena mnieħri hekk, wiċċi hekk. Ma ġiex kombinazzjoni imma imnieħri huwa ta' bużnannuwi. Għajnejja huma tal-buż tiegħi. Genetically għandna wisdom aħna kien eżempju naqta' idi hawn, ma noqgħodx nippanikja. Il-għala, għax naf li issa l-ġisem waħdu għaw ħajrabbisu bżieq, għamba titellana 10 għada u jaddili waħdu. Għal-kem et jgħamil li għak ġismi, ma nafx xinu jiġri ġewa. Ġivri għandi knowledge ġo ġismi, għana tatu li Mother Nature, equipped biħ. Fimt? Illi ma nafx xat isir ġo ġismi, ma naf li ħajsir. Ma noqgħodx, ħadd ma jqgħod jistudja xat isir lu għalfejda talaqlu l-ferita. Tabib ikun jafek għax jistudja. Imma dimen industry aħna, ngħidu jistudik talaq waħida. Ma talaq xejn waħida, hemm biċċa xogħol enormi qiegħda ssir hawn ġew. Issa, l-għandi eżempju l-Junfant, li jisma ħafna iktar mill-bniedem. Id-Denfil eżempju jaħdem bis-sonar. Ġifieri, Mother Nature għandna miljun prova li ġofina tpoġġilna intrinsikament ċertu wisdom. Issa, meta bniedem jikkonnektja ma' ċertu vibrations tal-art, fejn tkun iktar qawwija l-vibration tal-art, sewwa, hemmhekk ikun qed jikkonnekt iktar ma' Mother Nature. Fil-fatt meta fis-Sanskrit kienu vvintaw il-kelma Om, the great Om, Mother Nature, omna n-natura, ħna ngħidu. Aħna omna n-natura. Għax aħna ħriġna minn planet Earth. Il-bniedem meta twilet hawn fejn minn fejn twilet, ma twilitx minn fuq il-qamar ġabu hawn. Ħriġna minn hawn aħna, ħriġna minn omna u missirijietna. Minn xi ħaġa magħmula purely minn Mother Earth. X'kien imutu omna u missierna fejn imorru? Ġo Mother Earth jerġgħu. Ġifieri il-bniedem diri tiddaħħala darba l-dejjem ġo rasu. Illi jaħseb x'jaħseb ġol ego tiegħu jew ġol ħsibijiet tiegħu jew whatever, inti twilit minn mara u minn raġel illi daw ħarġu minn natura u reġgħu ritornaw ġo natura bħalma aħna ħriġna minn natura u sooner or later xi ħamutu ħan nirritornaw ġo natura nerġgħu. Bħal kull ħaġa oħra li jiġri fid-dinja. Imma in-natura dawn l-affarijiet mhux tgħidhomlok għax jekk tgħidhomlok ħadd ma jġib tfal. Għalfejn? Għaliex biex teħles mill-Matrix propja, ħalli nagħlaqulek il-programm. Bnem kif jista' jeħles mill-Matrix? Kif? Jiġi humble. Il-bniedem biex jeħles mill-Matrix irid jipprattika filosofija jgħidu l-Wu Wei, it-taw. Il-Wu Wei tipprattikalek in-non-action jgħidula. In-non-action hija the moment illi jiena ħanagħmel azzjoni f'ħajti, dik daqshekk dħalt fi preċedent jgħidulu mela ħa noħloq ir-reaction tagħha. Dik hekk taħdem ma tistax taħrabha dik il-liġi. Mela, bniedem meta jkun żgħir, għalhekk in-natura taħtafhom dawn l-affarijiet meta jkun żgħir għalfejn bnedem jiżbal jagħmilhom żgħir ħafna. Ta' jħabbel il-dik, jħabbel il-oħra, għax ma jkunx għadu dat għandu sens matur, jimxi kollox by the instinct, by the feel ta' dak il-ħin. Qed inħoss love. Li ma jkunu xejn li flastu bla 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 dak il-ħin, għal dejjem jienaw inti bum, sentej wara ġilet il-qorti fuq il-manteniment. Issa. Issa. Mela, dik in-natura jekk taħtafhom kemm jista' jkun żgħar dawn l-affarijiet, għax taf iktar kemm ħadd ikber ħassa bimerħ ġo rasek. Għalkemm jiena qatt ma smajt il-ħadd f'ħajti jitkellem dawn l-affarijiet fuq podcast jew whatever, kulħadd iwaħħal falla jwaħħal fil-luminati hekk u fil-vera raġuni min qed jiggwadanja minn dak kollu ħadd ma jsemmi xejn, għax in-natura trik tagħha x'inhu? Ittik l-illusion il-maja. Ġifieri, twaddablek il-kolpevoli dak ta' tifottikom biex ma tidher qatt. Dak huwa s-sigritt tan-natura.
Tpoġġilek il-pupazzi li huma l-Freemasons, li huma l-Illuminati, Zionisti, il-bankiera, Royal Families, il-Hollywood Stars, l-entertainment industry, il-big pharmacies, dawk twaddabhom lok fuq qudiem lilek. Ħallint nis joqdu jieħlu magħhom, jagħtu bejnietom, jingeġġew bejnietom u dawk iservu xorta tal-pjan tan-natura. Għaxek intom din għaqda kontra l-Illuminati, dawk għaqda kontra Zionisti, u fej dawk jaqgħu gazelli, gallinari ħadd ippustijat fejn tridu n-natura hi. Issa, biex teħles mill-Matrix huwa impossibbli. Possibbli għalfejn, għaliex kull raġel li twieled tru ommu. U kull mara, so il-kors tiegħek l-eruq tiegħek tant huma b'saħħithom għan-natura illi to go over it, to overcome it, ċivvuole le palle. Titbajta vera, ġifiri x'tagħmilha. Issa, u s-sigriti għat li tifhem in-non-action. Ġifiri, the moment illi inti tiqaf tingeġja fl-azzjonijiet ta' Mother Nature, hemmhekk inti tibda taqta' l-Matrix, tibda taqtaħħa l-Matrix, għalfejn. Għaliex aħna nobtjaw għas-suċċess materjali fid-dinja li jkollna l-isbaħ dar, jkollna l-isbaħ mara, jkollna l-pożizzjoni tajba fis-soċjetà biex in-nies wara dak minnu, eċetera, eċetera. Dak ġej għall-ego. L-ego waslek fil-procreation dejjem, ġifieri. At the end of the day, bniedem raġel għalfejn irid ikun gustus ħafna u jmur il-ġim u hekk biex jaqbi. Mara għalfejn toqgħod toħsib kemm jista' jkun ġisem hawnhekk biex taqbi. Mela l-iskop huwa l-ekonomija kollha fuq ixtaqat, fuq is-sesswalità. L-inġeries, il-fekris tal-inġeries, multi-billionaires, tal-make-ups, tal-hairdressings, tal-nails, tal-axxar is-suf, tal-bniedem jixtri proprjetà, karozza, xtejlek tħobba tija diamant, tija holiday. Flus, ekonomija. L-ekonomija taqgħod kollha fuq l-istint prokreattiv bla ma jaf il-bniedem. Ħuda krus. Tija rigal, show how much you love her. Sarraf kollox fi flus biex niftiehmu. Tifhem? Issa, min da kollu, dak huwa alienazzjoni sħiħa biex il-bniem jasal fil-procreation, fit-tfal. Da għalsek biss iservu għal-natura dawk l-affarijiet, stepping stones. Kull ħaġa law fid-dinja sseħħ biss għax tippermetti għan-natura. Meta natura ma tkunx trid xi ħaġa x'taqbad, toħloq kataklizma, xkana kollox mill-ġdid u ibda. Da fil-natura saru miljun darba daw l-affarijiet illi tibda toħloq razzett, tara l-pja mhux ser kif tridu hi, ibda paġna ġdida. Jew tsunamis qawwijin, jew vulkani jexwu kull mem, jew asteroid minn barra mid-dinja, jew sempliċement virus u teqret ir-razza umana tal-bniedem bdejt tisma' l-bniedem m'għandix bżonnu iktar issa, għandi bżonn razza oħra. U jista' mhux joqgħod jgħid il-bniedem x'ħalqu ma ħalqux għax ċawu baj. ċawu baj, in-natura tiddetta kollox. Taħseb li l-qudiem inħallu din natura mmorru x'imkien ieħor. Iwa natura dijat għalhekk dan huwa podcast li tidħol ħafna l-immaġinazzjoni fih, ġifieri. Mother Nature taf li 1 billion years from now, 2 billion years from now, il-pjaneta ħad tiġi fakt għax ix-xemx ħad tixroba. Allura x'inhi tippjana hi? Tikkolonizza li l-anfisa, tieħu li l-anfisa fuq pjaneta oħra biex tkompli ġeddet li l-anfisa. Tinsiex, aħna x'aħna l-bnedmin, aħna vessels tan-knowledge ta' Mother Nature. Allora ma taħsibx li l-UFOs hija parti minn ħaġa? Għax kull meta jidhru ma nagħmlu jump fit-teknoloġija. Tini ċans, għax dikka inti xi provi għandek illi meta ġiju fuq minna jump fit-teknoloġija. Dejjem hu kien hemm instigazzjoni u bda biex dejjem irridu nilħqu l-Alla. Imma alla x'għandu jaqsam ma' UFO? Għax huma dejjem procreated bħala huma mill-lider huma daw kienu SanDisk. Jien daw it-teorija mhux ħon nidħol fihom għax tant huma conspiracy theories jien personarhom bla sens, ħankellmek straight. Jien qabel minħobb nimxi fuq l-evidenzi. L-evidenza meda? Jien ma xini waħda x'inhi l-evidenzi. Da li ħireġ fil-Kungress Amerikanu. Ħaj oħra, xilu ħireġ daw dejjem jgħid ħaj oħra. Ġinu l-affarijiet. Issa, ħanaraw xiedu tal-Kungress Amerikan. Għalissa ħawwarra dik it-teorija. Sekk xi darba daw ikunu provati, jina mandi ebda problema li naċċetta. Jina nemmen li hemm l-alieni għalla ħares li għaw univers daqza, ġimna klaspet żgur nemmina li għadu jġuwa fid-dinja tagħna jżabbu le. Sawa, ġifieri, dik ma tantx inniżilha. Anyway, issa ħankompli lek naqadi. Ħalli ma niżvijax is-suġġett. Mela, Mother Nature taf li clock is ticking. Mela, min huma s-soldati ta' Mother Nature aħna? U l-species li għandna. Issa. Mela allura xi riexet tipprova tagħmel Mother Nature dal-aħħar 70 sena timporta l-bniedem elsewhere. U bdejna
billi immur fuq il-qamar, qed inniżlu satelliti fuq il-pjaneti ta' madwarna, nibatu l-Voyager 1, il-Voyager 2 biex naraw xemma s-surroundings tagħna, u qegħdin infittxu bħalissa il-Gold-like planets, exoplanets, li jistgħu they can harbor life like us. F'daqqa waħda issa kellna din l-esplużjoni ta' niskopru pjaneti ġodda, bħajjiet ġodda, u l-UFOs jeżistu x'kemm x'ħajjiet oħra u hekk u le, għax Mother Nature issa għandha bżonnu dak l-xogħol. Għalfejn? Għax taf illi għandha time of death dil-pjaneta. Allura trid taqbad dak kollu li għandha timpurtaħ elsewhere. Bħal kif bniedem eżempju kien jgħix ġodar, sewwa, u ħajkollu bżonn jitrażloga kollox ġodar oħra. X'jibda jagħmel da, jiċċaqlaq l-amara, u jibda jirrestawra dar ġdida. Sakemm fl-aħħar x'in kollu dik id-dar lesta jaqbad il-bniedem, jalaq il-bib ta' warajh u jitlaq fid-dar il-ġdida. Issa Mother Nature taf id-dinja d-destinat li ħadd ispiċċa. Mela allura x'qed tagħmel li aħna niġu ir-robots tagħha fil-verità. Aħna tibgħat eżempju li astronawta nix 50 sena, 100 sena, immur noqgħod indurek taqtali li jgħu tiegħi bħala tniżilni fl-istorja li kien l-ewwel wieħed li niżel fuq dil-pjaneta, proset ċabx pulu. Tajjeb. U jien għandi min tajjeb nagħmel ix-xogħol għal Mother Nature. L-ispjun tagħha, kind of fimt. Qed nara isma' hemmhekk sibnija dik. Di moment li nsibu l-pjaneta li tista' tiħħostjana lilna, tirranka t-teknoloġija biex naslu. Jekk taħdem l-affari, dik tista' taraħħa seħħ xi darba minn jalla tal-podcast jibqa' jeżisti ħalli mit sena oħra meta jaraw jdossja kif induna bija, it-teknoloġija biex nibdew bl-speed of light. Di moment li Mother Nature tittimbra trob bniedem illi jisma' hemm di ideal biex nitrażloga ruħi. Tara l-proċess jimxi gas down. Kif mexa l-proċess gas down tal-immigrazzjoni? Fl-aħħar 100 sena xeba drittijiet tas-suwed, qorti favurhom, daħlu fid-dinja tal-entertainment ta' kull suċċess li hawn biex l-abjad jaċċetta l-iswed. Bħalma jekk eżempju il-Mother Nature tara illi ġejja Ice Age bil-kontra tagħmel x'tagħmel fejn bħal issem ftit nies fuq fin-nord. Dawk jibdew jinżlu l-isfel u jimmultiplikaw ma' nies tan-nofs. Għax il-ġenetika tal-min joqgħod fin-Nord Pole ġa preparata għal dik il-kesħa. In-naturek taħdem ma jinteressax kiex jiena ux Katlik, ux Buddist, nemminx fi Kristu. Sajana fiex jemmen, dik għal-oxxa minn daw l-affarijiet, dik it-tijomlok lilek biex tu fill in the blanks tal-ħajja biex toslek għall-iskopijiet tagħha. Jiena forsi tik esperjenza bħalma tat lili, jiena mill-esperjenza tiegħi l-aħħar waħda l-aħħar waħda ta' Marzu ta' 2019. Mela hemmhekk imbagħad jisab domino effect dejt ngħid imma kif mawx informazzjoni, kif mhux jitkellmu fuqha. Mbagħad bdejt nitkellem ma' sieħbi u sieħbi qalli bda podcast. Eżatt. Mbagħad u tagħmel xogħol bla ma taf inti, taf tagħmel xogħol Mother Nature. Spiċċajt qed nagħmel podcast. Le, inti tagħmel xogħol Mother Nature. Mother Nature x'għandha bżonn issa? We find life elsewhere. Dik ma tifhimx sajan inti, illi kull ħaġa inti taħseb ġorasik, inti taħseb li għax inti intelligenti, għax inti uniku. Le, ma naħseb Mekx tifhimni mhux għax inti bħala sajan kulħadd jaħseb hekk, jien naħseb hekk eżempju, fimt. Min ħajidħol jajarni b'ġesu ġo fih, qed jaħseb li hu l-aħjar. Imma Mother Nature issa għandha bżonn nies li jsaqsu bħalek. Cosmic thoughts jgħidulhom cosmic endeavor. Salfejn għax dak huwa l-bearing fejn Mother Nature issa she wants to head. Taf li l-pjaneta tagħna fadalla biljon sena maksimum u daqshekk it's fagged. Mela allura tnibbet il-kurzità l-ewwel. Inti meta bniedem ikun ħajpjana dar xi jagħmel, l-ewwel jimmaġinaħħa. U jitqabbad arkitett jgħidulu biex tibda tagħmel il-pjanti. Issa, Mother Nature minn titqabbad il-żiemel imur fuq il-qamar, mhux bnedmin huma l-iktar forma li kapaċi joħolqu dit-teknoloġija, kelb mhux kapaċi joħloq it-teknoloġija biex jitaf fuq il-qamar, jew itir b'ajruplan, għalfejn dal-aħħar 100 sena kollox sploda. L-ajruplan eżempju, għala ma ħolqu 1000 sena ilu. Dwom tippruvaw tifmu li f'100 sena jaħasra sar explosion ta' kollox. Drittijiet tas-suwed, teknoloġija super high sky. Ma nisma jifmu wiex dil-ħaġa li behind everything else ikun hemm jaħasra Mother Nature. Għala, Mother Nature xatqabbad il-sajan jinvestiga il-UFOs, jinvestiga hemm x'ħajjiet oħra biex inti tibda tinfluwenza l-komunità żgħira ta' madwarek. Li ieħor jibda jitkellem fil-Kungress Amerikan. U mbagħad daqqa jaqbes ieħor minn xi pajjiż ieħor jgħidulhom isma' jiena rajtek biex dawn il-fenomeni b'mod globali sa 50 sena oħra l-bniedem il-mindset tiegħu tkun lesta u adattata. Isma' we need to travel like there is life elsewhere.
In-natura tippreparaħ il-bniedem aħna nkunu mitna. Imma bit-talim li tħalli inti jiena u kulħadd ħaj prepara l-ġenerazzjonijiet li ġejjin. Isma, it's normal that there is life elsewhere in the universe. And we can go and live on other planets. Imma di mhux ħatqum filgħodu wara 2000 sena tgħidlek li Alla ħalaq is-sema u l-art. F'6000 sena, issa issa qabdu kollox, ħanitilgħu fuq Mars ħanikkolonizzawa ta'. Tikun hemm stages. Tibdilek l-ewwel bil-kurzità. Mbagħad tibdilek bil-conspiracy theories. Mbagħad tibdilek biftit evidenzi. Da sa ta' dejn is-snin. Mbagħad tiġi in-norma tal-generations il-ġodda. Eżempju, kieku kont titkellem ma' xi ħadd 40 sena fuq UFO, jitkobik. Jekk kont titkellem 10 snin ilu fuqu, kien suġġett li ktaf ftit nies. Illum kulħadd tipo jgħidlek ismara, jien UFOs li ġew fid-dinja ma nemminix eżempju. Imma x'ovvjaw hawn daqżaw pjaneti bħad-dinja tagħna. Ara f'50 sena kif ġie molded il-psika tal-bniedem. Issa 100 sena oħra, ngħidlek kienx ħajġri min qed jarani 100 sena oħra, qattulkom il-musmar. 100 sena oħra, il-bniedem ħajkun qed jitkellem b'mod ġenerali. Iwa ta' issara hemm bżonn li immorru fuq dik il-pjaneta, ħalli nagħmlu hekk, jiġi n-norma. Fimt? Bħal kif in-norma issa li kulħadd qed jaċċetta l-fatt li l-univers tantu kbir u vast li Alla ħares aħna biss ħajja imma żguraw ħajjiet oħra. Ma tagħmilx sens. Ma tagħmilx sens, imma dawn l-affarijiet in-natura taħdimhom lok stages skont il-bżonn tagħha mhux il-bżonn tiegħu tiegħek imma. Aħna just puppets on a string, no more no less. Bħal kif dak il-ħaddim ġol fabrika huwa puppet tal-imgħallem tiegħu. Toqgħod hemm, għaqgħod tagħmelek bidejk il-prodott u għaddili 1000 prodott kuljum illum. Ta' hekk ħantik 1500, ċiċċi beqqiem. Sabi li joqgħod igerger kontra l-gvern il-ħaddim, sabi li joqgħod igerger kontra l-Freemasons, sabi li joqgħod igerger kontra l-Greenhouse Effect. Hemm ħajibqa' hekk sejjerek ċiċċi beqqi ftejn iċċek fl-aħħar tax-xahar, imur jiġri d-darbi jifraħ. Fimt, iħallas naqallon tal-kejbil, naqal petrol, naqal ċillon tal-bank, u rridġa ġi fixxa, u rridġa ġi mur jilaqlu sormu li mallem tiegħu biex jerġa' jtieħ ix-xogħol, ħalli fl-aħħar tax-xahar ikollu 1500. Dik hekk il-logħba qalbi, xi ħajamel il-family man, x'idu jagħmel il-family man? Bla bajt. Jekk kienu bla bajt il-bniedem. Tridu tifhmu il-bniedem huwa bla bajt, bil-bajt fuq il-keyboards. Fuq il-keyboards bil-bajt il-bniedem u x'suppost għandu jkun, il-ħanin Alla ekspert ikun hemm. Imma mbagħad fil-ħajja tiegħu miegħu innifsu l-bniedem bla bajt. Imwerwer minnu nnifsu, ma jafx minnu. Imwerwer kif ħajder fis-soċjetà, ma ngħidx kontra l-gvern mbagħad ix-xogħol tiegħi on stake. U dak ħajħassu li blikraħ għax familti mbagħad ħatkellimni jekk qaqqas biss għandu dik il-libertà l-bniedem fid-dinja. Qas jista' jitkellemu jkunu x'ħad iġi tgħid li bil-bajt x'bajta għandek qalbi x'bajta għandek. Min għandu l-bajta u b'għaw xi ħadd li kapaċi jmur jitkellem u pimpla ma joqgħod iħabbel żobbu. Tax-xogħol kif ħajaħarsu lejh, familtu kif ħadd ħares, min jagħmel hekk min? Kulħadd jari ma kif ħajlaq il-ġilad, forsi jkun naqa' promotion, forsi hemmhekk jtuħ naqa' permess, forsi hemmhekk imbagħad jaġġevolawh f'pożizzjoni, hekk il-bniedem 2023 mela Alla bil-bajt. Allura naqbel, il-Matrix tagħmilhom sewi għal il-ġrieden. Għaliex hekk irid il-bniedem? Kemm hawn min ħajqum filgħodu jgħid isma' daqshekk jien parti mis-sistema għala żobbi mill-ego tiegħi. Għala żobbi x'qed jgħid partit A u partit B, għala żobbi x'qed jgħid il-pastor, għala żobbi x'qed jgħid dak u ieħor. Jien ħan nagħmel ħajti vera d-żobb ta' 70 sena li ħanejx għalli għan-nifsi jien. Jew ħanqgħod ngħix Alla kif ħajaħseb Roberta Bela, kif ħajaħseb Bernard fuqi, kif ħajaħseb dak il-qassis fuqi, kif ħataħseb ommi fuqi, oħti ħalli ma noffendix, ħija ħalli ma jieħux għalih. Jekk ħadejx b'dal mindset, xi żoppet gerger kontra l-Matrix sabiħ. Sabi dot seħu r-ritratti, ara għat għadbunna l-chemtrails ta' xini ngħidlek itla fuq l-aeroplan u ksru għal isfel. X'ħat għamil bidot tippowsek jisek li blaħ. Il-bajt tal-bniedem fejn u l-bajt tal-bniedem biex ikunu? Hemm problema kbar għax il-bniedem ikkontrollat. Tara kif ġedek kulħadd għandu l-libertà illi jqum fuq saqajh u fucking ikun free men. Imma ħanejlek jien ara mela jinqabdu bil-korruzzjoni, all right? U jerġgħu jivvutawlu. Dik il-problema. Imma min jivvutalu?
In-nies bla bajt jerġgħu. Iċ-ċuċ. Għax il-bla bajt ħajaderixxi mal-bla bajt. Jekk nkunu għaddejjin bil-podcast tal-elezzjoni li jmiss, niġu narjam il-vota hawnhekk. Jien m'inhiex ħan nivvota. Oh, lejna wkoll inni ma nivvota, ġifieri dik mhix ixxu dika jien fuq l-elezzjoni ma nindaħal il-ħadd. Ġifieri min irid jivvota Labor jivvota Labor, min irid jivvota Nazzjonalisti jivvota Nazzjonalisti. Nivvota iżjed ħalli ma ngħid ċara dak il-kurnut tal-lajtu. Jien li qed ngħidu da. Fimx irid ngħidu da jien. Jekk trid leader politiku ikun bil-bajt għal pajjiż. Il-votant trid ikun bil-bajt mhux il-leader. Jekk min imexxi il-leader, issa mhux nidħol fil-Labor jew Nazzjonalisti jkun hemm min ikun hemm. Jekk int għandek il-votant ġaħan ġifieri. Tgħidlu wara jien jekk nitla' fil-gvern inti kbal tal-virdun b'xejn. Dik l-elezzjoni għalik. Xi tridu jagħmel il-leader għalla mhux ittik il-rabix. Iċ-ċejt. Imma jekk indis jgħidlu isma' żommna qasieħbi, il-bal tal-virdun żommu int. Jien irrid, min alla pajjiż nagħti fiktar. Ma rridx dan nies kollha ġol għall-pajjiż għax taqala nimtella tilja stress u nervi fi traffic u ma nsibx parking spaces. Ma rridx dal-bini kollu. Ħu paċenzja, il-pakkett tas-sigaretti li ħattini żjieda fil-ġimgħa tista' tdaħħlu fejn trid għax imma nafni xeħ pakkett sigaretti għal grazzja tal-Alla, jien irrid daw l-affarijiet fajdi. Imma l-Bdimer Industry ifottik għalhekk jien ma naqbilx mad-demokrazija għax Bdimer Industry x'jagħmel inti kull elezzjoni fuq xi ikunu. Kamon il-wedi dejjem kaċċaw insib. Ekonomija aħjar u ambjent Alla jbierek dejjem dawk it-tliet mantra sa dejjem minn elezzjoni għall-oħra. Ambjent ġbaqanna. Issa ma x'jagħmel l-istess bniem li tigerger fuq il-portal tal-Facebook. Tasal l-elezzjoni, imurant il-Ministru, isma' it-tirġob it-tifel. Ejwa, mu jkunx ħan nivvota għandek 6. U waqgħet reġgħet is-sistema. Jena Ma nistax naqbel kif naqbel mad-demokrazija, jista' nħallat jiġifieri Einstein illi ħadem dak il-moħħ ġenjali għad-dinja. U psychopath illi moħħu biss kif ħajoqtol xi 4 nisa, dawk għandhom l-istess sejf id-demokrazija, l-istess vot, 101. Ma nistax naqbel mad-demokrazija jiena ta' ġen. Bniedek kif jista' jaqbad jagħmel it-tfal għax dak kollu żobbu jqum waħdu u jtajjar il-liba minn ġo żobbu. Ta' sekk iġġib it-tfal, dak għal l-annimal jagħmel hekk. Umbat ma jafx kif imexxi tfal. Irriġbet il-kok qudiem it-tfal. Irtisabwat il-mara qudiem it-tfal. Jidħol id-dar iġib kull mem kikser kull mem jew il-mara bil-kontra tagħmillu hekk. Dak x'ħaġibu tfal jagħmel. Jobżoq il-liba anke l-kelb tiegħi jaf. Kull raġel law fid-dinja naħseb jaf iġib il-liba. Imma to raise children it takes brains. Kif ħad edukom it-tfal? Jiġi l-iskola, isma' x'dak waqqar, ta' mur fqalu snien, u ilek nismagħhom il-pari ta' ħafna ġenituri, qas biss jinvestigaw għal fejn waqqgħu dak it-tifel tu startu bad xintar l-istorja. Tinduna li kien naqa' differenti minn kif qadilek it-tifel u jkollu tort it-tifel tiegħek ġeneralment. So, sew jagħmluhom iżommuhom fil-Matrix, il-bejjem, mela l-bima mhux hekk tajdu toqgħod hemm, ħantik pakkett sigaretti u vvotali. Inti ħantik naqbal tal-virdun kara u vvotali. Inti xi trid ħieħ toqgħod ċiċċibeqi bikwietek int. Il-bnidem fejn qed jirribella l-bnidem biex jgħidulhom isma' aħna rridu politikanti bil-bajt. Imma jrid ikollok il-votant bil-bajt biex il-lider ikun lek bil-bajt. Jena jekk insib sponsor noħroġ għall-elezzjoni. Taf kemm joffru li biex noħroġ għall-elezzjoni u ngħidilhom le dejjem. Jekk titfani fuq dan fuq il-paranormali. Ħanejtek għalek noħroġ għall-elezzjoni kemm hawn nies iggergru hawn 100,000 mhux ħajjivvotaw. Hawn 100,000 mhux ħajjivvotaw. Niggarantilek jien daw il-100,000 kif jirraġunaw jippreferu ma jippruvaw xi ħadd ġdid. Ma jmorrux jivvotaw, ma jivvotawx. Ma jagħtux ċans wieħed ġdid. Hekk, għax il-mindset għadu aħmar jew blu. Jien nivvotalek, sara. Ma interessani x'ġina jemmen li ħammut bħal kulħadd tipo ma ħanbiddel xejn għax in-natura tiddettaj wara kollox. Imma li qed ngħidlek il-bniedem joqgħod igerger ħafna fuq dil-famuża Matrix. U mbagħad qed jagħmel xejn biex jeħles mill-Matrix, anzi hu is fueling the Matrix. Għaliex jekk inti għandek iż-żgħażagħ tal-lum illi moħħhom qed jewdem biss fuq il-bal tal-virdun. Mhux ċajta men ta' żagħżugħ 20 sena 30 sena ta' suppost għandu moħħu qed jaħseb naqa' filosofija, naqa' psikoloġija ġifieri. Iż-żgħażagħ tal-lum suppost din jaħsbu hekk. Ara hawn problema kbira psikoloġika fil-pajjiż, hawn ħafna depressions, hawn ħafna ansjetajiet, hawn ħafna psychosis mart mentali. Dan huwa l-main issue tal-pajjiż in my opinion, hawn ħafna mart mentali. Da, kif ħan indirizzaw aħna? Għax il-tfal tiegħi ħajkunu nkella qar mill-ġenituri tagħhom jekk qed irabuhom ġenituri mentalment mhux sew. Mela l-future generations ħajkunu zombies. Jekk ommu missier qegħdin mifqu ġo depression u ġo l-ansjetà, l-tfal tagħhom kif il-ħanina dinja ħajrabbuhom sew. Kif?
Żagħżugħ suppost 20-30 sena qed jaħseb daw l-affarijiet, qed jaħseb. Ismara, hawn daqs daw art vojta tal-gvern raba'. Għax jaqbad il-gvern eżempju l-bdiewa jtihom is-siġar b'xejnu. U jgħidilhom isma' kultom naħantikom 30 siġra u ħawluha intom u saqquha intom. Għalfejn. Mela hekk qed tagħmel Malta Forestation f'5 snin, għax f'5 snin is-siġar ikunu kibru. Tu, il-Malti għal tiegħu jaf? Jiġifieri, jekk inti l-gvern ħajtik 30 siġra fl-għalqa, int ħadħawwilhom u tsaqqihom. Għax ġo tiegħek. U l-Malti jafal tiegħu u qed jifranka l-gvern xebba pagi, eżempju bil-ħaddiema tal-gvern jqogħdu jmorru huma jħawlu jsaqqu kull ġimgħa. Hekk trid hawn sistemi kif issolvihom. Mela m'hawnx. It takes a little bit of thinking, that's all how you do it. Imma in-nies qatt ma nibblejmi għall-gvern f'dan l-affarijiet, kemm jgħidu għall-gvern in-nies u għall-illuminati u għalhekk u għalhekk. Jien ma waħħal f'ħadd minnhom għax dawk jeżistu u jagħmlu dak it-tip ta' moqżiżiet għax il-votant jippermettihulhom. Kieku l-votant ma jippermettihulhomx, dawk isiru l-iktar nisretti kollha jsiru Ġesu Kristu, ġifieri li kieku l-massa kollha jridu politika sewwa, taf kif isiru l-leaders politikanti kollha l-Budda u Ġesu. Għax il-politikanti jagħmel xi il-bniedem. Hekk taħdem l-affari. Iżis ħasbu ħan attakka l-Matrix, għodna attakka l-gvern, attakka l-dimen indistra dak il-baħnan, dak qed jgħom il-power il-dan nies elezzjoni wara elezzjoni, ikun hemm min ikun hemm fil-gvern ta' ġifieri. Il-ġaħan qed imur bil-bandiera hekk, ejwa. Inti champion. Kif iċ-champion hekk qalet ifottik ħin kollu ġew iċ-ċekk. Għalfejn ma jiġu xew. Dik. Ejdlu jien nivvotalek imma with a decent political agenda. Għalfej ma jiġu xaw, jitkellmu minn. Mux jiġu għawnek, xħaj jihdu minn għaw sajan qalbi. Mux ovvja, ma jħaj gwadanjaw xej minn għaw. Ma jħaj gwadanjaw xej. Għanzi, naħseb televiziv, għaxemmek għandek eluf gbar ta' nisat jaraw. Li bajist maħħom. Tifhem, u għandek il-pajis miegħek. Ġifieri il-biċċa daw, il-bniedem with all respect, ma ħaj evolvi qatt minn dil-qada li qatt. Tevolvi biss jekk trid int on an individual basis billi taqbad u daw l-affarijiet taqtaħħom mill-eruq minn. Il-bniedem barra qasjaf x'inhu jiġri hawnhekk Malta. Hawn Malta jekk niġu attakkati aħna rridu noqogħdu nistennew 3 sigħat minn pajjiż ieħor mill-Unjoni Ewropea. Għasa għandna armamenti biex niddefendu ruħna. Dik waħda minnhom. It-tieni ħaġa għandek l-istruttura fejn jew sinjur jew fqir. Ma ċem middle class tal-lum. Il-middle class sparixxiet. Imma sparixxiet, nerġa' ngħidlek, tort tal-massa, mhux tal-gvern. Għax inti di moment li l-massa teżalta l-ħażin. Għax jgħidu jagħmel minnu korrott biex ikompli jagħtu l-ħażin, jgħidlek melek iridu daw. Qed tifhem. Kieku inti l-massa min jagħmel il-ħażin twarbu mill-ewwel, żobbi ta' wara jgħidlek isma' ma nfottux daqshekk sieħbi għax ġaralu ta' qabilna. Imma il-kunċetti jetawa u Malta speċjalment għamel ħażin da, mela joħorġu l-partitarji tal-gvern. Intom insejtu x'għamiltu 15 sena ilu, intom insejtu x'għamiltu 30 sena ilu. Qed tiġġustifika l-ħażin men. Inti għandek tieqaf tiġġustifika l-ħażin la ta' wieħed u laqqas tal-ieħor. Biex il-politika tibda taħdem sew biex il-leaders ta' fuq jgħidu il-poplu m'għadux ġaħan, imma dment li ħajaraw lilek tattakka. Int ħad titkellem, taf x'għamel il-Ministru tiegħek fi 2008? Jgħidlek da bomba da soldat tal-azzar, x'ma jgħidlek soldat tal-azzar? Ħaqallet naħxik ġew iċ-ċekk u taqbesa għalija. X'jrid iktar? Għandek l-aqwa avukati, għandek l-ignorant. Qed tifhem għall-psike. So, ejwa l-Matrix jagħmluhom sew iżommu għom mill-ignoranti. Għax hekk ħaqhom. X'nagħmlu mela? Nagħlqu l-aħwa. Naħseb jiena ħanaqla biżejjed issa kummenti. Għamilta dewwa biżejjed hekk għaret. Ibsa ħafna biex ħajaqbel miegħi fuq di ta' modernation. Le, mhux ħajaqbel. Għaliex in-natura fina ħafna illi twaddablek il-bearing fuq kollox barra fuq anfisha biex inti ma taqbad qatt il-ħaddit. Fiha l-ħsieb u fiha x'tomot joqgħod jidħol fiha jgħid isma' jien kif noħodha jiena għandek raġun mill-aspett tiegħek, però jiena raħħa mod ieħor. Le, jien ma jinħad biex nek żgur 100%. Il-Matrix ta' kif ponġejta inti, all right, naqbel magħha. Ma dik tip ta' Matrix kif tifhemha inti, il-Matrix nifhemha ħafna aktar differenti. Jien għalija jisna din ġologħba tal-PlayStation. Imma mbagħad ħanejdek ħaġa sajjem dik biex tidħol fiha dik il-logħba li tgħid inti, dik mbagħad tidħol fil-Matrix stellari jgħidula, kosmika. Issa, ħantik 5 minutes fuq għal ħaġa ħalli tipo
ħalli mhux dejjem tipo noħodha kontri kisu biex inti raġun fuq għad il-biċċa. Jiena kien interessani nispjega ta' dinja x'il-bidem qasu kapaċi jaqftaħ ktib jaqrah, let alone kemm ħajfhem l-Stellar Wars kif jaħdmu biex niftiemu. Mela, bniedem kien l-intenzjoni li nisbejtu nigref naqa. Il-Matrix kif taħdem, kif inti qed toħloq il-Matrix imma, mhux għax hemm xi ħadd bla bla bla. Issa imma, kif Mother Nature iżżomm kollox kif trid hi, x'ħin taqbeż on a cosmic scale, mbagħad jibdew l-intriċċi personali wkoll ta' kull pjaneta mbagħad u ta' kull sistema solari u ta' kull mbagħad galaxy. Ġifieri, bħal m'hemm il-ġerarkija ċelesti fil-Bibja, eżempju, int għandek l-anġli, il-low rank, mbagħad għandek il-kerubini, mbagħad għandek is-serafini, mbagħad għandek l-arkanġli, mbagħad hemm Alla. From a cosmic point of view, l-istess ukoll taħdem. Ġifieri, inti għandek sistema solari li tospita ċertu level of consciousness ta' ħajja fuqha, li mhux biforsi jkun xi level of consciousness brillanti waw kif inhi tagħna bejju ieħor. Issa, però mbagħad għandek sistemi solari oħra illi huma bil-ferm advanced iktar minna, illi fuqna huma mbagħad ma jiddominaw. Literalment jiddominaw, kif pereżempju il-boss tal-kumpani jiddomina l-ħaddiema kollha taħtu, b'eżempju sempliċi, on a cosmic scale, sistemi solari oħrajn b'saħħithom jiddominaw sab solar systems oħra bħal tagħna. Illi bla ma naf taf mbagħad Mother Nature, bla ma tafi Mother Nature, tkun qed tagħmel dax-xogħol kollu li jenna fuqna biex tieħu li triti minna. Imma mbagħad tkun qed isservi għal solar systems oħrajn. Fimx ngħidlek? Ġifieri kollox mikro u makro. Ġifieri bħal kif jiena u inti ftemna biex nagħmlu l-kelba tiegħi u għall-kelba dejjem ħadd tkun ilx kombinazzjoni li tqajt ma' dak il-kelb hemm. Imma jiena u inti kellna pjan dettaljat li l-kelba qatt ma ħassir tafu. Mother Nature minna li l-assoluta. Minna li għara kem jina għajsa ġibt il-kulħat jaħseb kif irrit jena u ħat met jinduna bil-pjan tijaj. Fimt? Imma Mother Nature da servi u koll il-pjaneta taħna. Għal moħħatti uħor iktar grandius biex jerda. Xie trida taħmel Mother Nature, fimt għalina. Tifima? Ma nirringrazzjak, Riki. Forse darba li misfuxix. Ma nafx, li ħanaraw kemm ħanaqla kummenti u tajr fuq di. Nis reliġjużi titħlux għax imkien ma semmejt il-Bibja walla, ġifieri da ma joċċ għalikom. Okej, meta kien hemm ta' Ġesu nifhimha, ma fuq dil ħaġa issa tawli, okej? Ma jinteressanix ħanejdlek ħaġa ra, mit-TikTok sot ittellali bħala prova xjentifika ta' Ġesu walla. Ma jinteressanix. Ma jinteressanix hemm miktub fil-Bibja tiegħek li hija translation never ending, u ma jinteressanix niddibatti miegħek reliġjuż. Tajjeb. Tkellimt purely fuq filosofija tal-ħsieb jgħidula, so min irid jidħol fil-filosofija tżid so okej. Tidħollix bil-Bibja għax ħana nagħmellek delete. Okej, hekk. Nirringrazzjak Rik. Thank you very much. U jalla sabuħ interessanti x'inha. Interessanti żgur. Thank you. Ciao ciao.